Mela, inselmilkom, salam it-telespettaturi tagħna. Għandna problema żgħira minuta ħanneħħija, nirranġaw qabel nibdew. Mela, ħallejna dik fin-nofs. Tajjeb. Qed live. Nibdew. Mela, allura ħanitkellmu fuq il-klima u tibdiet tal-klima. U mi għandi lil Melkim Sejkil, lil Sabrina Ġus, ġurnalista, fuq il-CEO tal-GSC Technologies, u ma ġembi il-salvu il-terribile. Uħux għalik, ma. Maħna għanna u koll lil-Gerard Fennek, ġurnalista u koll. Muħan nitkellmu fuq tibdiet ta' klima. Naħseb dil-ġimma kienet karatterizzata mill-COP 29, 29, fejn dawn hemmhekk suppost kellmu fuq it-tibdiet ta' klima. Ta' minn ngħidu il-leaders, top leaders l-iktar li nkwinaw ma attendewx għal din, jista' jkun anki għax hemm is-summit fil-viċin tal-G20, imma dawna ma attendewx. Ħanibda naqxem minn ġerada xqiegħed fuq il-linja għalli ma tax jista' jdum, allura ħanibda minnu. X'taħseb inti fuq l-andament tal-COP 20, anki forsi Marta nafu li attendit Mirjam Dalli il-Ministru tal-Enerġija u x'taħseb inti, Gerard? Mela, fil-rigward tal-COP 29 xek hija nistgħu ngħidu waħda mill-affarijiet li fejn qed jaħlu l-ħin kompletament fl-opinjoni tiegħi qed issir kif konna qed nitkellmu insomma, qed issir ġo oil producing state bħall-Azerbaijan. Kien hemm ukoll akkużi li mistaġbin kemm hemm oil and gas executives xi 1700 jidhirli li għaddejjin. U hemm ħafna issues oħrajn mhux hekk. Hija sitwazzjoni kompletament. Ta' min insemmu ġerat il-President tal-Azerbajġan naħseb mill-ewwel bida jitfaħħa naħseb lura din il-COP 29 ħanejtek għax qal semma insomma qal li iżjut u l-fossil fuel tagħhunna alla speċi da u jisu qed jgħid isma' ngawdu. Aħna ngawdu. Fimlek qed jgħidha. Ġifieri, u dik kienet fuq news kollha ġifieri da qal speċi illi tagħna alla tagħna iż-żejt nużaw, però li ma qalx li nużaw b'responsabilità. Naħseb kif iżid dik għal-mien. Kienet tkun aħjar. Dak hemm wara daħħal il-miljuni għalih jimportaw. Però tajjeb insemmu wkoll Mario min huma dawk il-kumpanniji li jisponserjaw events bħal COP meta saret fl-Eġittu sentejn ilu kien inqala kjas sħiħ għax kien hemm il-Coca-Cola warahom. Is-sena l-oħra Dubai kien hemm waħda mill-iktar kumpanniji rinomati fir-reġun taż-żejt illi kienet qed tisponserja, jiġifieri tajjeb li dawn l-affarijiet ukoll insemmuhom għax wieħed jistaqsi mela ir-raġel u l-mara tat-triq. Eżattament, għalihom x'inhu COP. Jafu x'inhu u kif se jissarraf dal-paniġirku kollu meta jiltaqgħu suppost il-kapijiet kollha tad-dinja meta mbagħad għandek l-Amerika, l-Indja, ċ-Ċina, ir-Russja daw il-pajjiżi qatt ma jattendu dan l-avveniment tant importanti għad-dinja biex suppost insibu soluzzjoni. Darba ma attendewx. Mhux sena l-oħra ma attendewx, is-sena ta' qabel ma attendewx. Jiġifieri le dal-aħħar snin kemm inni insegwi għana jgħidu hekk ma kien hemmx attendenza min-naħa tagħhom. Jiġifieri isir dal-ħafna paroli fuq dal-COP 29 u COP 26 u COP 28 imma fil-verità iċ-ċittadin komuni mhux Malti biss, imma da x'suppost qed neħdu minnu aħna. U dik hija mistoqsija illi rridu għax huwa tajjeb illi għandek il-gvernijiet illi jitkellmu u li joħorġu l-papers imma mbagħad daw fejn qed imorru. X'qed isir minnhom. Fil-verità nitkellmu ħafna fuq greenwashing ukoll. Il-gvernijiet ta' madwar id-dinja x'azzjoni qed jieħdu biex
jekk hemm vera problema fil-klima din naraw kif ħansolvuha. Infatti il-bira il-maps taw jisu xtifem illi per eżempju il-fossil fuel għandu meqpax iġi sussidjat minn flok imma il-flus jintafaw biex jinsolvu il-climate change. Għalli kuna miktar korruzzjoni. Fodri, li, efimni, naħseb jena li ovvjament t-tiprofa tuħsib il-klima, naħseb kullħat jaqbel, naħseb kullħat jieħu pjaċir jieħu għalija friska flok jinnaf kolla duħħan mawċek u mniħrek, pero trid tara daw l-event ċikun għarjom, daw bħal ħafna mill-laqat li jisiru tal-United Nations tal-EU kolla ħela taħin biex joqodu jisjefru u joqodu jikkommedjaw u jaħlu l-ħin taħħom insomma u ma joqodu jgawdu u ma daqslik jekku marru holiday. Foldri, inti meta jkollok il-pajjiż l-iktar li qed jipproduċu ħmieġ ġol-arja għazbis jattendu, u mbagħad ikollok xi pajjiż bħalna bassa għax dik hija l-kelma tmur tiddeffeż daqslik jekku ħatibda lid-dinja inti. Għaxek ħosna aħna jħosna k tisma l-politiċi tagħna. Taħseb li għandna s-saħħa li għandha l-Amerika, r-Russja, u l-diri, ċ-Ċina jew l-Indja. Voldri daqshekk dik biex imbagħad laqqas kapaċi. Inżommu ħajt berba pjanti fuq ħajjin. Għax ukoll inħaraq kollox. Kien hemm press release mill-Unjoni Ewropea fejn il-maps iridu illi il-pajjiżi jikkontribwixxu finanzjalment għal-climate action. X'taħseb inti fuq għadi, Gerald? Għandur naqqa fuqek, għax inti jgħet emmek stand-by. Dak jgħet frizzat. Mela, dak li dellu weħel. Mela. Ma ġara xej. B'salf, rispondi jgħant. Issa, ma nafx tajn, ma nafx. Mela. Il-bira, il-pajizi, forsi rispondu intom. Għaw, l-MPs għallu biex jikontribwixxu l-pajizi iktar biex jonfqu iktar fil-climate action. Ġviri, bazzikament, nofqu iktar, iktar, ntaxxaw iktar. Dej. Ħana ċekka tkomplu. Dej il-problema tal-Ewropa, insomma, ħana din fl-Ewropa, jen fuq l-Ewropa ħanitkellem fl-ħar l-ħar mbagħad ħadd ieħor jagħmel li jrid. Qatt ma jtuna soluzzjoni, jgħiduna hemm problema, ħan intaxxaw lin-nies. Jekk vera hemm problema bil-ħmieġ li hawn fl-ambjent u l-emissions, tara kif ħadd naqqashom. Mhux tagħmel li taxxa biex inħallas iktar. Toħod li iktar flus mill-but. U xorta, għajmin kollox għadu kif kien, di bħalla aeroplani. Kanna fi żmien il-Covid għax waqfu naqra kulħadd ħab pjaċira xarja nadifa, irridu nitalmu mill-Covid laqqas u l-istrizzjoni. Għax dik il-biċċa xogħol, dik il-biċċa xogħol. Jiena niftakar Covid erġgħna bdejna naraw id-dolphins. Tiftakar bdejna naraw id-dolphins. Għawada. Veru. Jiena ħansemmi Malta, kon nitla l-imdina ta' xkemm konnu pjaċir. Il-birds. Baħ, istedara la safar u da, imma jankunu ċarju. Aħna wasanna fil-livell ta' kumdita. Laħat ma jrid iċċedih. Ħadd ma minnu lest li ċedih, mhux bil-noqgħdu jgħidu ħafna affarijiet. Jiena qabel ġejt narek rajt żewġ dokumentari fuq il-kwestjoni ta' climate change. Qed isir ta' ħafna xogħol, speċjalment minn kumpaniji privati. Għaliex għax dana qed jaraw li sta jkun hemm lira tajba anke għax let's face it. Il-pannelli solari, il-nap, il-wind, da huma kollha tajbin, imma daw kollha tisiru għax hemm il-privat. U l-privat qed jara li da forsi hemm li dara tajba jimra xi ħaġa wara kollox dik li, imma l-gvernijiet. Imma fl-aħħar mill-aħħar dik li inti għandek fejn jidħol is-settur tal-climate action u din il-problema qabel konna nitkellmu ħafna fuq climate change. Issa minn climate change bdejna nitkellmu fuq climate action illi importanti, però l-problema x'inhi? Illi nitkellmu fuq climate action u ħadd ma qed jieħu azzjoni, allura għalfejn ħanqogħdu nitkellmu fuq climate action meta id-direzzjoni ġejja mis-settur privat. U għandek kumpanniji fis-settur privat illi jippruvaw jieħdu azzjoni u jaqalawha fuq rashom. Il-kumpanija tiegħi waħda minnhom, jiġifieri jekk inti gvern, suppost inti trid timxi bl-eżempju. Issa, if anything, jekk inti vera bħala pajjiż u li mhu ġifieri, trid turi eżempju, trid tibda billi timxi bl-eżempju. Pereżempju, tintaxxa affarijiet illi mhumiex sostenibbli u tibda tinċentiva, u mhux qed ngħid tal-electric cars ta' ġifieri, businesses illi qed jaħdmu fis-settur tal-klima. Għax inkella ħanibqgħu ċirku inutli noqogħdu ngħidu
nabolixxu il-fossil fuels, per eżempju, irrid ikun hemm bilanċ f'kollox fil-ħajja, ġifieri ħaġa. La tissemmi, jina per eżempju, għatta jina l-omċela. Dalu jgħodu jmorru belt bħal Londra, waqfu traffiku. Stop oil now. U jitfaw ma. L-għalet li dejja taħħom, għaxina di li dejjitni, u fil-pat naħseb li gbar għadu. U ma Li gbar għadu, biex jissir xaħġa, u ma daw it-tip ta' nies. Għalek għaliex, għaxina naħseb li ħaġa li sta jiġrila issue bħal di, u di issue serja, jena nemmen li vera. Climate change, hemm parti midda li naturali, għax aħna, let's face it, ħabta nisma jrealizzawix. Aħna nsertajna 10,000 sena klima tajba. U żviluppajna. Sabrina, il-kumpanija tagħha, by the way, maħna għanna l-el. Inselmilkom. Ġerat inqatet il-linja u ma daħħalt il-lel, għax kienet qiegħda tistenna fuq il-linja wkoll. Issa ndaħluk. Jew kella jekk tħossokom daqbad u tħol fuq dak li nkunu qegħdin ngħidu. Jiena li smajt sissa li kontu għat titkellmu fuq il-kop u hekk. Il-biċċa xogħol li kif għadt inti, kif il-kbar ma marrux u mbagħad kien hemm nies bħal eżempju l-spiritual director tiegħi, is-Sadguru, ma nafx qatt smajt bih, da għandu Save the Soil. Mela da marem jipprova jagħmel xi ħaġa, imma min vera qed iħammeġ l-ambjent ma jinteressax. 7% qed ngħidu. 7% tal-polluters ma marrux. Safrattant, għax inti l-ewwel aħna nitkellmu qatt li laqas von der Leyen hemm post fuq LinkedIn kienet qiegħda dinner Alla jbierek. Daqshekk jinteressaħ ħadi mill-climate change. Daqskemm jinteressaħ Biden u Trump it-tnejn li huma intaqgħu il-White House nhar l-erba' meta dawn misshom kienu qegħdin it-tnejn hemm u jaraw kif ħajsolvu l-problema. Imma fuq Biden, fuq Trump hemm il-biża' li forsi ħaġa joħroġ mit-Trattat ta' Pariġi. Allura ħallhom. Ġifieri hemm il-biża' però dik rridu naraw issa peress li hemm Elon Musk jemmen fil-climate change, ġifieri. Hija ma fl-speeches tiegħu mbagħad Trump kien all out favur electric cars, per eżempju. Le, bil-kontra, ġifieri. Bil-kontra, let's produce more oil qal. Ma sorta ma nagħmlux electric cars. Ma u qed jgħid, ħankun eżatt, u qed jgħid isma' ejja. Ma nibqgħux nimportaw iż-żejt biex inkunu ferdi bħalma saret l-Azerbajġan dil-konferenza u wieħed mill-iktar pajjiżi ovvjament li jipproduċi żejt. Again, biex tara li ju kemm short-sighted ma narawx jagħmlu. Daw iġġieldu mar-Russja għadu jagħmlu s-sanzjonijiet u marrixxu man dittaturi ieħor. Iż-żejt. U ġejna foldi li flok fħal wieħed fħal ieħor. Issa Trump għallhom nippompja waħna. Għax ninsija, inti semmejt il-kumpanija tiegħek u ma ħadux ħsiebek u inti nafu li għamilt summit naħseb qatt ma sar bħalu Malta. Assolutament. Ġibt laqwa kelliema fuq internazzjonali fuq jitkellmu fuq l-ambjent, Buckley u oħrajn. Mark Buckley. Semmit il-Sadguru, aħna ġibna l-Vandana Shiva li kombinazzjoni tafu l-Sadguru, Elizabeth Watuti illi tkellmet f'COP 26 minna li l-ewwel darba kienet għamlet speech b'saħħtu ħafna. Naf li għadna kontakt maħa sissa, ġiet ukoll kienet qed tirrappreżentana wkoll għas-summit tagħna li kien jismu Green Vision Summit and Expo. Però aħna ġibna nies illi vera jimpurtom mill-klima u ġibna nis kemm mis-settur tal-agrikoltura, renewable energy, ilma, arja, setturi li meta daw irridu jkunu isom mekkanizmu biex jaħdmu fl-imkien għalfej. Għax fl-ħar mill-aħħar l-ambjent huwa katina bħal l-istess meta għandek is-settur ta' real estate, ġifieri kollox jgħat, you know. Kellek daw il-nis kollha f'Malta, dawn ġew f'Malta, tajjeb. X'rispons kellek mill-awtoritajiet fuq daw in-nies? Jiena pereżempju, kienna l-Ministru titkellem ma' daw in-nies biex tara x'inhu jiġri oppożizzjoni, x'kien ir-reazzjoni min-naħa taż-żewġ kampijiet fil-politika tagħna, ġifi x'jippurtom dawn mill-klima, x'jippurtom milli nistgħu nagħmlu għall-klima. Le, ifhimni, sfortunatament ħafna mill-ministri ma ġewx u l-unika tnejn li ġew biex jagħtu l-ftuħ imma mbagħad
ma ġewx jiltaqgħu u jitkellmu ma' daw it-tip ta' nies. Innejti hija sfortuna għalfejn għax meta inti għandek daw it-tip ta' nies kbar f'Malta u mhux qed ngħidlek ta' durhom, però għall-inqas turi apprezzament li daw ġew pajjiżek għal konferenza li fl-aħħar mill-aħħar hija internazzjonali, kienet konferenza li saret fl-aħħar ta' April Mejju fil-bidu ta' Mejju li għadda, huwa vera illi ħabtet ukoll mal-ewwel ta' Mejju imma dik mhux skuża għalfejn għax fl-istess ġranet sibna l-ħin biex niftħu fl-istess post ta' Qali post ta' 16 miljun il-park ta' Qali li jiswa 16 miljun and it's anything but sustainable. Ġifieri daw kull ma kellhom jagħmlu jaqsmu triq u jiġu l-konferenza tagħna. Però mill-ħażin joħroġ it-tajjeb u l-istess konferenza se nkunu qed naħdmuha f'Singapore post illi jilqa' d-diversità. Però sfortunatament inħoss li minn pajjiżi jien se jkolli noħroġ għalfejn għax mhux qed nitħalla naħdem. Illi hija sfortuna. U apparti minn hekk però għax mhux biss fuq livell ta' gvern, hawn ħafna kumpanniji Malta illi jgħidu li huma green u li huma sustainable u qed nagħmlu dil-miżura u qed nagħmlu hekk, qed nagħmlu hekk. Sa frattant l-ebda minn daw il-kumpanniji ma rieda tkun preżenti waqt l-event tagħna. Bl-iskuża li hija event Meta internazzjonali. daw kelliema kbar madwar Ġef, id-dinja. ġifieri Daw jarawhom turi- eluf ta' nies f'ġurnata l-videos tagħhom. Turi Jirrajt video nuqqas ta' 25 fi żmien 24 sija. Din turi nuqqas ta' umilta kbira min-naħa tagħna bħala pajjiż, min-naħa tal-businessmen l-oħra li forsi li jħarsu lejja u jarawni il-bidilla li għadha tibda l-business, però naħseb jiena għandna nkunu naqra iktar umli, speċjalment jekk qed nitkellmu fuq tibdil fil-klim. Jena naħseb fimni, Malta taf jena ovvjament bħassoltu biex naqgħu għannek neħdu l-ewwel. X'għamilna da? X'għamilna? Biex ta' parsi għamilna l-ambjent u domna nġibu fit-television u kif ventaw dil-imbjerka BCRS tal-flixken tal- dak kontribut. Daqs li kieku da Voldiri daqs li kieku tlajna qabel Elon Musk fuq Mars. Voldiri dak il-Ministeru kellu x'joffri. Oh, Però- again. Melki, Eħe. mhux Malta biss qiegħda dik il-BCRS. Ma kif tamela? Kif tamela u għal-min tamela? Imma tini ċans. Mela Malta forsi għandek kilometru minn Magna għall-oħra. Qed insemmijek jinnaf minn ħanut ħalluqa biex ma nsemmix l-isem u tmur taħal Kirkop. Kemm hemm bot? Kemm tgħaddi minn ġolmina? Jiena hawn l-ewwel Magna qiegħda 18 kilometers away. Alla, fi għablet mura Tajba. teħlil Yes, tajba. Diesel kollu li taħli wek. Miex, ma Ixek. Sorry. Mela l-oħra qiegħda 20 kilometers away, mela jekk jiena sib mort 18 kilometers ġo Ġelizotse biex nitfal fliexken u sibt il-magni tnejn ma jaħdmux, jiena joqbad il-fliexken ħadtom lura miegħi id-dar u bqajt borza daqsix fliexken. Uħlejt balla diesel, jo petrol, Eżatt. Ġifiri biex il-flexkon, mhux għalhekk. għax il-flexkon biex namlu, nużaw il-fossil fuel. Malta. La flok għazajnieh biex nużaw. Mux għalek, Voldiri. Biex għamilnieh, għazajnieh biex għalmejnieh. Miex sostenibli kif kienet jgħid il-bieraħ Melkim illi l-fliexkan tal-plastik jiġu Taħġiex. Aboliti. wiped out slowly. Kif konna qabel? Kif konna qabel? Jekk noqogħdu naħsbu Jena fuqha. niftakar kienu kollox qalbu kollox ġiġ. Mala. Niftakru. Għata qalbu kollox. Għax l-Ewropa kien. Imma minħabba l-Unjoni Ewropea. Dej bieċa kapolavur tal-Ewropa dali għamlu, ma jem biex immollu għalt il-BCRS. Dej, apparti ma tamil sensu mux sostenibla, ħabba d-diesel li naħlu Malta biex issib waħda taħdem Voldiri trid. Weda marra U għeda, d-dum id-dur bil-karozza għanna problema ta' traffiku għahna Voldiri diġa. Nodu nduru bil-karozza, meta inti għandek il-sistema t-sorti il-garbage jek ħanżommu l-plastik, għamel multi jek kem bżon kbar, mela noħolqu kumpanija biex jieklu 4 minn nis minna. Orrajt, għax da l-lajbrek jimma ta' kellim taqlu da NGO ta' jgħamela. Voldaw blaqliħ il-BCRS ta' mżigen. Għamlu t-telf għanzi għallu, naġiġ miljoni. Għajle kif tista' tagħmel it-telf minn xi ħaġa. Ma per fuq li jgħid Mike, fuq li jgħid Malcolm. Iġvera ma sadawx kif jagħmlu per eżempju darba biex xareħ ġieġ. Jiġi xi ħadd
U mhux għal ma jistgħux Ma kienx viabli bħabba l-importazzjoni, jekk inti qed timporta misqallija pereżempju bil-fliexket tal-plastik, jiġu ħafna rħas milli tagħmilhom Malta u tuża ħġieġ. Le mhux hekk qed ngħid, jien qed ngħid. Inti għandek darba biex tari jiġbru ħġieġ sewwa. Ma sax darba biex tari jiġbru l-fliexket tal-plastik. Mario. U nifrankaw id-diesel kollu ta' dawk il-karozzi kollha. Ma mbagħad qed tensens kull fliexku. Le. Dik teżisti ġiġa li qed jgħid għax dil-ġimgħa kombinazzjoni jekk taraw it-Times of Malta interview mas-CEO tal-BCRS. U qal jien ma nafx għalfejn qed gergru daqshekk, għal meta intom għandkom il-ħwienet tal-merċa. Qal illi da min ikollu dik il-borza jista' jmur hemm tal-ħanut itieħdi l-borza tal-ħanut jott il-fliexket. Għajdlu Melkim. Fimni, taħwina mux taż-żibel tal-BCRS, tal-BCRS rejdu sħun. Juqgħod kolħat jagħmlu xogħol. Minuta. Mela sorry bir-rispett kollu ngħidlu da CEO. Jiġifieri tal-ħanut pastas tagħhom. Mhux hekk. Jiġbor il-fliexket. Manka l-banka għal il-pastas tiegħu. Kollox hekk. Ġifieri dawn irdu tal-ħanut jiġbor il-plastik. Mela da flok iridu jwaħlu iktar magni biex jifrankaw għax daqqas li jistħu. Għallu fil-sajf ma konnu xati jaħdmu għax għanna turisti. Ta' xeffari. Ta' għalek tal-pajis, minn emmex il-ministri jetnejku bin-niseħin kollu. Tal-ħwina ma tal-ħanu ta' zibel, apparti da. Apparti għaw ħafna mandom storage fej jamluħ. U l-ħmieċ, għax daġi id-dut enna mus. U dal-affajiet kolla, apparti jek terġa, għamilna sentaj fil-Covid jetnejku bin-nies bil-mask li biħmeriet u dik. Teġi jent isalf. Tajla ħazom l-fliexkom, ma l-għalt ixrod, bezlaq ġofja, olimpjakata, toqatom bat bejda u z-zeggek. Għax ma jmux ma tmux il-ministru, toqat tixbor dal-ħmieċ. Għax ma common sense, mala mux dik, u dajlom jajdu l-om nies. Voldiri u tara nies jħin kollu jikkomplenja għax ma jaħdmux, xamen naħna bdejna kienu 24 hours dis-sistema. Flok, nerġanejt, zidu l-magni, naqsu l-ħin. Ħallej naqsu daw ukoll. Ma dex taħde, enti qabel kont tista' tmur titfa' kollu fil-magna, issa mlu għasal 10 bil-lej għandu. Għax ovvjament il-nejber li jena nifima bil-ħsejjes t-dejja di. Voldri semmek jien nasa. Ġiviri għalet tħanna fuq noise pollution, mela ħabba noise pollution ta' fliexku meħħejni, imma noise pollution ta' xie disko jiet f'nofs taħt il-raħal, da' korrajt nħallu. Essa da' kifet qabel jenu kif il-bira loġika, il-program, ekkenna sistema tal-ħġiex taħdem. B'mod perfett kważi kienet taħdem ġol pajis. Neħħejnija, jekk vera rridu ħarsu l-ambjent, rridu nerġgħu morru għal dik is-sistema, toqgħodx jien titnejjek li bit-tensjenzu bil-ħmerijiet. Intom li kbar minni. Għadek xifna. Meta konna morna nagħtu l-fliex, kien taħġiġ. Kienu jagħtuna xi tusens. Dak iż-żmien kien għattu sens Maltin jew tri. Ġifieri. Kien. Illum level maqlub, illum ġed daxxak qabel. Let's go, mala. Mhux hekk. U jiġri l-flus toħodhom il-BCRS, fodra qas il-gvern, again anke taxxa. Allura t-taxxa ħanaddu għal-privat. Taxxa nejjem biex juħod għal-privat jien lesta ħallas forma ta' taxxa biex ikolli fiha ambjent aħjar. Ma sema jagħmel xi ħaġa l-gvern, ma ngħaddi għall-kumpanija privata. Il-gvern qiegħed jintaxxa jew ħanejdu hekk idur minn wara u jgħidlek isma' jekk inti l-fliexkun tirriċiklaħ għandek it-10 cents lura. Allura inti tħoss li biex tiġbor dik it-10 cents lura tirriċiklaħ. Xin kella ma tiġborx it-10 cents lura. Tal-ħanud it-10 cents ħallasa qablek li inti xtrajtu. Tajjeb, imma il-konsumatur. Ħajħodha mhux minn qed jipproduċi l-plastika u Malta. Imma l-konsumatur. Tal-BCRS insaqsi. Imma l-konsumatur minn qed jipproduċi l-plastik. Imma għalih il-konsumatur huwa inċentiv biex jieħu l-fliexku lura u jirriċiklaħ. Mhux hekk. It-10 cents. Ngħidu ġifier minn dik in-naħa qed nara forsi l-intenzjoni tajba biex inġabar il-plastik kollu. Dik l-idea għax hekk inti n-nies dibħal patrolli ta' supermarket u. Għalis one cent biex €1. €1. Post, ma kollox għamna barat. Kemm għandu xil-1 ħalġu fil-park. Jew jieħdu miegħu. Jew jieħdu miegħu. Immija onestament l-inċentiva tal-maħadmiċ tal-bottijiet għax jgħid inti għamil xi ħadd għaż interess biex huma tgħidik €5. Ma jinġabru qegħdin. Le jinġabru iva. Issa niġbru Le, daw ġal, ta' teżaw. Ġifieri minn banda mill-ħażin €5 kull borsa ma tispiċċaqat. Dik tajba at least kif jagħmel salvujtija lil dik il-mara tal-qtates.
Da, hawnhekk eżempju inti tista' taqbad ir-risit tixtri xi affarijiet ngħid naf aġin u hemm il-kaxxa tal-homeless, tan-nies homeless u titfaħħa fiha. li qed tgħid hija tajba. U forsi sibtek ħadejda. Ħażin li qed nara jien pereżempju għandek ħafna nies qegħdin igerglu għaliex jaraw ħafna minn dawn il-klandestini whatever insomma, jew insomma klandestini, insomma refuġjati, eċetera, eċetera, qalbu fil-plastik u fiż-żibel biex Ma dik isibu. naħseb jiena storja oħra. Minu tażatti. Però li qed nara jien it-tort mhux ta' dawn li qed qalbu, it-tort ta' min qed jitfal fl-xkun ġal il-borża l-ħażina. Però Mario, aħna ma tiftakarhomx fi żmien li ħanajdlek żmien li kont tfal jien l-80s. Kanu jiġbru fl-ixkan ta' ħġieġ. Jiġbru fl-ixkan tal-ħġieġ fil-festi. Mela. Kien hemm min xtara Mercedes. Hekk jgħidu iwa smajta. Mala, le, fjara, sewa tgħid. Ejwa. Ejwa. Kien hawn min flus kbar kien Ma jagħmel. lek qed ngħidlek ġifieri jekk dan inti tarmi il-fliexkun Imma dak fil-plastik. iż-żmien għax Malti probbilment ma kienu jgħidu xejn. Illum għax forsi huwa bniedem minn tat-tielet dinja jew huwa barrani nagħmlu plejtu. Ekku. Mentri it-tort mhuwiex tal-barrani nibdew biex, it-tort huwa ta' min jitfa'. Ta' min jitfa'. Ċeħjo, dak kandu bżonn. Il-problema d-dur kemm id-dur magħha. Il-policy li għamel il-gvern l-aħħar 10 snin tal-overpopulation u qed jixba' kulħadd anke l-barranin li jawgħu. Għax qabel. Xabba l-gvern xetta, il-gvern li għamel. Kif tidħol tal-overpopulation fuq il-fliexkan tal-plastik li narmu? Inti qed tipprodu, inti kif tista' titkellem fuq l-ambjent sewwa, mela inti tista' ġib l-iktar persuna li temmen li green. Għax la ġibtu Malta da, xorta da ħajproduċi waste, ħajproduċi affarijiet oħra. Għala kif tista' tilħaq il-miri l-set jew jekk iġġib 200,000 fruħ oħra hawnhekk. Isma' coming back għal-ixu propja xindi tal-Green. Jiena dal-ħafna conventions u paroli vojt. Jiena l-lum sirt narom isom tfal. U vera isom tfal. Joħaxxej akbar, jo tfal. Vera, jiena tħafna paroli, ma jisir xej. Il-fattu sta li il-problema l-kbira xini. Il-problema kbira għandek pajis bħaċ-Ċina li din red prospera u tiġi taqgħod bħala l-Indja, bħala pajjiżi oħra u ma tihomx tort daw il-ħafna pajjiżi sottosviluppati. Daw jgħidu mela sew dak qegħdin fil-kumdita aħna għaliex m'għandux ikollna bħala ħadd ieħor. Jekk trid isolvi l-problema minn hemm trid tibda mhux billi noqogħdu ngħidu ħafna paroli. Inti jekk l-ewwel ma trid tittakilja propja huma daw il-pajjiżi. Li jinut li da ma tistax toqgħod tgħidlhom jgħan nkunu green. Minn m'għandux jiekol. Ma tistax tgħidlu tkun green minn m'għandux jiekol għad niekol l-ewwel. U għandek ħafna pajjiż speċjalment anke l-Afrika, daw qed jiżviluppaw toqgħod tgħidlu isma' tużax il-faħam użadi jekk da irrid jara x'jagħmel biex idawwal ir-roda. U dawk huma l-problemi li Semmejt l-Afrika. Aħna għandna ħafna kuntatti Afrikani minn pajjiżi differenti fl-Afrika. Hemm ċertu pajjiżi fl-Afrika illi anke fejn tidħol l-enerġija huma ħafna aktar il qudiem minn pajjiż. Le m'għandhom jista' jaffordja, ma minn ma jaffordja min. Għandek pereżempju ħafna ċertu pajjiżi Afrikani da qed jilqgħu l-imbarazz tal-Ewropa. Eżatt hekk. Imma daw x'qed jagħmlu issa mela aħna minn għalina illi qed nagħmlu xi ħaġa tajba bħal-Ewropa illi nabbuhom bl-imbarazz għax Afrikani. Imma daw they're turning it into energy. But that was the idea in the first place, ġibi ħankunu għadna kollu. Ma l-fej mux għat namlu daw l-affarijiet fi ħwejġna stess. Le, ma jena għadu għadik forsi. Għaxem regolamenti iktar stretti fejn jitlu l-tniġġis, allura mek hemm inqas regolamenti fejn tħol it-tniġġis u flok jendaħlu minn diċċumnija d-dinja ma tigwadani xejn. Jien sa fejn darba kemm meta ġi Konrad Borċman ġi hawn minn għalija. Kien qal Singapur, jekk mhux sejjer żball. Il-garbage tista' laqas tissapara, jiġi jiġbru u jużaw kollu. Tarmi għandhom magni daw u jipproduċu l-enerġija minn. Ma lax ma ninvestux aħna bħala pajjiż. Flok joqgħod jiġri taż-żibel fil-għodu jwaħħal it-traffiku kollu kullum kien. U jkollu trak jifga triq kollha ħmieġ. U rwejja. Għax m'hawnx biżejjed kwantitajiet. Ma m'hawnx kwantità ngħid jien da. M'hawnx kwantità jekk l-impjant il-ġdid
ġabu hemm impjant tal-organic. Ejja. Organic. Organic to waste. Organic. Waste to energy, sorry. Illi issa anki għandhom li il-gas, l-emissions li joħroġ minn da qed imur ġo xi balun kif fihem is-CEO tal-Waste Serve u mbagħad jużawh biex bħala enerġija għall-impjant. Għall-impjanti. Esgu, dik taħdem l-Indjani ilhom jagħmluh dak is-sistema bil-ħmiex tal-baqar u hekk u jużawhom waqt natural gas. Methane gas balloon. Maħna f'pajjiżna, għax jgħidlek mhux sostenibbli ħabba n-nies ma x'inhu sostenibbli da. Kollu jivvintaw l-affarijiet ta' parsi ġodda biex imbagħad wara sena senta jgħidu mhux tajbin ta' daw. Ħanibdlu xi ħaġa oħra, dibħat toroq miljun darba għalawhom. Issa l-electric cars jaġaw għalawhom u folderi wara li infaqnat minn 100 miljon jew kemm nefqu f'toroq li folderi qas jiswew kallin ħafna minnhom. Issa nerġgħu naqlaw it-toroq kollha ħanamlu l-electric cars. Qed nitkellmu ħafna fuq l-electric cars. Tajjeb, u tkellem anke fuq Popolin, tkellimtu fuq l-electric cars. U interessanti il-punti li bdew joħorġu l-electric cars, illi isma' l-electric cars mhijiex illi is-soluzzjoni ta' transport, il-transport li nġibuh bit-trem, whatever. Issa, li mhux qegħdin forsi nikkonsidraw illi l-ewwel nett biex tagħmel lithium inti titqatta da mill-mines titħaffer whatever tiġibu minn xi Child labor li hemm waraj. Child labor li hemm wara. Child labor u slavery li hemm wara. Eżatt. Apparti li inti biex tipproduċi karozza trid ħafna iktar flus milli titwaħda bil-combustion engine. Ġifieri Mario, qed tinsa ħaġa oħra. Jingħaw fuq il-highway ġarajt 5 jaqbdu. L-emissions li tarmija u taqbad għandek daqs 10 karozzi diesel gas dawn. Apparti kien hawn każ ukoll dil-ġimgħa fej xi ħadd kellu accident b'karozza minna di ma setgħux jiftħu l-lokkijiet u nħarqu daw ħajjin 4 karozza. Ija. Ġew l-Amerika da Florida minn għalija. Il-lokja. Il-lokja di, għax elektrik. Ma ħarġux. Ma ħarġux daw, unħaraw, ħajjin. Imma laqgħu li użaw l-elektrik huwa dak l-importanti. Imma ġifieri flok ħammorru pereżempju Malta, nsemmu Malta. Sa Malta, fimni, issir ċumnija waħda Malta sħiħa ma tagħmel l-ebda effett lid-dinja. Ġifieri aħna hawnhekk qas bi studji magħna jekk hux ħammorru l-qoddim bl-electric cars jew lura bl-electric cars, għax għandek imbagħad il-waste tal-electric cars, it-tarmi l-batteries, eċetera, ma nafux ħajġri. Imma naħseb, mit-tailpipe emissions, naħseb li ħanigwadanjaw, ħanejtek. Ġifieri tħares mit-tailpipe emissions, imma imbagħad stajna forsi bħala pajjiż adottajna ċertu regolamenti illi mmorru għal karozzi żgħar, city cars, aħna Malta city. Bis Malt 700 horse. Jena, ħanħu minn. Sajber ix-xeħiro, għajna raġunat, biex nbiddel il-karozza, kelli tu option, jondaħħal waħda elektrik. Jon kella nasibxu minn daw il-karozza. Elektrik, għallu isma, dakka wara ċertu, titbaddel il-batteri, għandaka 10,000 euro. 10,000 euro karozza ġdid. Bat, dor karozza bħal di smart. Jiena minnaħat, konxament, najda, inkonxament, jiena u l-klib biss. Jiena biex noqt ixti karozza. Titfla 4 passiġġieri biex kultant xi ħadd jitla' miegħi. Mela ħan ixtri l-iktar karozza żgħira li hawn. Ngħidla nofs karozza bil-park. Sa nofs karozza ġifieri. U li l-inqas diesel u l-inqas effiċjenti u da għat l-iktar issa, però l-problema hi li ħafna nies u din hija jiena naħseb l-ikbar problema hija li l-biċċa l-kbira ta' nies ma konxi xejn, N-nies jiġaw Abba xiex qed tajt. climate change. Xejn. Konxi jew ma jridux. Konxi jew ma jridux ikunu jew ma jridux jagħtu kontribut tagħhom. Jisimgħu ma ħadd mu jifhem xejn x'inhu jiġri. Mela tista' taqbad bidejk u laqqas tara bajnejk. Qed jaraw ċertu. Le, n-nies iridu jaraw. Temnu temmen li l-climate change system minħabba tort tal-bniedem jew tort ta' natura jew t-nebda. U le, parti mit-tnejn. Il-climate change hija tortana.
come on. Ġifieri inti ma temmenx li l-natura għandha parti mit-tort. Min xiex għandha parti Ġifieri mit-tort. qed biddel is-cycle bħalma tagħmel bħal tagħmel eluf ta' snin minn il-cycle qed tibdlu bil-mod. Aħna li qed nagħmlu nemmen u naħseb li Sabrina hija informata. Issa ngħaddu għal Sabrina. Affarijiet, le, imma aħna li qed nagħmlu qed naġlu l-proċess. All right. Inti għandek anki issa il-geoengineering il-ħin kollu għaddej minn fuqna. Meta tgħid geoengineering, x'inhu huma tal-geoengineering? Ħa nisma' qegħdin. Dal-qabda salfer li jitfgħu sprays, Ekem, għajdina għax naqbdu l-kustjoni għara. Un baden kompluwa, bżax. Melkem, inti temmen fil-list. Jien naħseb taħlejta ta' tnejn naħseb l-cycle naturali, għajmin memx dara kemm il-darba tul mill-history għal-menu li nafu, jew li suppost nafu kemm il-darba, kemm nifens kbar li bidlu d-dinja. Ma tammex li l-bnidem għandu pront. Ħanejlek xie, enti kull ħaġa li għaw fid-dinja ħatħalli xi forma ta' impatt fuq id-dinja, imma di li rridu bil-fors fuq il-bniedem nitfaw il-guilt feeling li kważi anke jekk neħdu n-nifs. Nagħmlu xi ħaġa ħażina, sorry jien ġejt hawnhekk ma nafx kemm il-sena ġejt, nipprova nieħu l-aħjar minnha il-ħajja. U taħraq kemm trid tkisser kemm. Ma għandna tfal żgħar. Ma dak mhux sostenibbli. Jien tkellem ma' nies tfal żgħar 5 snin 6 għax qed jitilgħu bil-brainwashing daw diġà tal-guilt feeling għas iridu jieklu. Ma jridux jieklu laħam. Għax qalu l-hom jekk tikoll il-laħam ħabba l-baqra x'toqgħod boss il-baqra. Daqs li kikol il-baqra. ħanaddi għasabin. Qabel il-baqar. Kien għaw id-dinożawri. Qabel il-baqar. Qabel il-baqar kien għaw id-dinożawri. Għax ta' Jena naħseb irridu nkunu vera omja biex najdu illi il-bnidem m'għandux tort fiha din. Naħseb jena l-istorja qed turina biċ-ċar illi il-kapitalizmu qed iġib dan ir-riżultat. Issa jien mhux qed ngħid illi m'għandniex ngħixu ħajja libera, mela le, imma n-natura qed turina wkoll. Illi jisma' l-aħwa ħi. Jekk intom ħatiġu titnejku minni, jien ħaniġi nitnejjek minnkom u ħanoħloq id-diżastri. U daw huma affarijiet li qed isiru f'pajjiżi differenti tad-dinja fej ċertu affarijiet li qatt ma saru anka il-xita saġerata maltempati jew sħana estrema, daw ħadd ma jista' jinnegom, issa jien mhux qed ngħidlek illi ma tistax tkun parti min natura, ma forsi għandek 5 to 10%. Imma mill-bqija, sfortunatament, il-kapitalizmu u l-materjaliżmu ġabilna dan ir-riżultat. Biex Melkem ikun jista' jieħu taħseb li il-baqra tiegħu. Eżatt, parti minn natura. U parti Milaw daħna għaddi għal-salvu, għal l-istess domanda. Għalli ma tenduru għalik. Sabrina. Il-ġimma l-oħra irrealizzajt illi ma tantx deret fuq l-aħbarijiet imma ġod desert għamlet il-borra. Salf, inti salf, taħseb. Jena ċert. Normali dik. Jena ċert li there is a mix, jena ċert li fimni. Ma fxattix li ġadi li aħna ċertajna. Ċertajna sajkel tajb. 10,000 sena tajbin biex sviluppa d-ċiviltà li ngħixu fiha llum. 10,000 sena minn biljuni u biljuni. Ġifieri qabel kien hemm nafx kemm il-biljun seklu ta' Ice Age pereżempju ġifieri. Però yes, jiena ngħid li l-Industrial Revolution ovvjament we started doubling għax dir jiġri, aħna we started doubling in-nies ma nafux x'inhuma. Dan meta tibda d-babas in-natura. Mhux jaqlek. Li Alla ħares li minnaħa l-oħra, għax aħna wara kollox aħna x'għamilna differenti. Li aħna kapaċi nimmanipolaw u nbidlu l-affarijiet. Dak li jagħmlu n-naċiżmu, dak li jgħidulu żvilupp. Però again, ġifieri issa hawn se nitlu fil-filosofija x'inhu żvilupp, hekkux veru tajjeb, hekkux le. Jiena li niddejja meta jibdew daħ l-ismi. Kapitalizmu, il-soċjalizmu, il-ġizmu, il-ħsara, ħajlek għaliex, għax divizivi. Jena niddejja, diġa semmejta, jena nara l-daw stop oil now, morri għamlu, għax ma morx Beijing tamela emmek il-problema. Muxa, mela raġel, seħra xol bil-karozza, għanna jmur xol tart, xisa tiħu? Tiħu l-nis, u jena li jett niddejja, u jena sabli din hija għax wara kollox, jena najt li wara kollox, u l-poplu li rritjati,
mux dawk li jitkellmu di Mhux hekk. tal-kop u s-sasla u xinu ma' Oh, bil-kop biex jiddubbaw ħanajdlek. Eh. Xnejdu. Wara kollox in-nies irdu u għedu sma' dejjem problema, imma jekk imbagħad in-nies kun hemm xerba fanatiċi ngħidu kif inhi għax U fanatiċi. mala xinu. Sawa, għadu jagħmlu dal-buffonati. In-nies awtomatik joħdu kontrihom, flok ikun għax dan inti ma nies dom miegħek. Mux kontrik, mela allura, nagħmlu naqra edukazzjoni sura. U għafat li. Il-konsum, jien naqbel ma Sabrina fuq il-konsum, fodri aħna tħanna daw l-axħar ma nafx 20-30 sena, jien l-axħar 30 sena. Iżjed, ma l-Industrial Revolution. Konsum, ma naħseb issa ġejna mota s-ġerat. Fodri, Iva, inti jekk għandek television, għalfej għandu l-lum jgħaddi l-garanzija minn fuq u jisak għandek. kombinazzjoni konti t-ħabat jgħabel ġejta. Tixtri waqt wara sentej, kif talaq il-garanzija, pop, tal-eddi. Fil-fak kien hemm persuna Taljan xi ċelebritan sejt minn dik daħat għandu fridge ejla 60 sa. Ħaġa żgħira. Hemm l-istorja, l-istorja tal-bozza. Bozza 110 snin. Eżatt, Fodri da. Daw intaqgħu daw li jipproduċu l-bosot, għallu isma' di bussew ta' u għamlu la life. Fodri jekk irejdu daw tal-COP 29. Għax issa tħandha argument interessanti. Imma mbagħad il-problema ta' b'xiġri, dina li ġara li s-soċjetà imbniet in a certain way. Dawek jagħmlu botkots li jgħixu mit-sena. Għaldejjem ma jkollux daħħad. Għalhekk għandna kapitalisti li qed jagħmlu oġġett kif qed tgħid Sabrina illi flok iservi u tgħidu Iva veru. Iservi 10 snin iservi sena. Imma il-problema allura għara nispiċċa ngħid li dik ir-rivoluzzjoni li ngħidu li l-inqasam led vittmi, għax let's face it, ir-rivoluzzjoni Russa ra kemm mitu nies, ir-rivoluzzjoni Franċiża ra kemm mitu nies. Ir-rivoluzzjoni industrijali baqtlet il-ħadd. Imma toqtol id-dinja. Toqtol id-dinja. Mela l-iktar waħda li tidher paċifika. Hija l-ar waħda. Ngħidu. Aħna l-iktar waħda paċifika. Mela allura hija l-ar waħda ġiet toqtol il-qatt minn kombinazzjoni illum mija kont qed nitkellem fuq hekk Mari, naf mija u laqqas ma' Melkim ħin minnhom. Dal-fatt illi kollox konsum. Issa qabel kienu jgħidu mela dawk sentej għandhom sentej garanzija biex ikun hemm iżjed xogħol għan-nies. Mhux hekk suppost. Imma illum morna biċċa oħra. Illum għandek kumpaniji bħal Volkswagen għadhom kif keċċew 40,000 ruħ għax il-robot ħapost il-bniedem. Ilu jħopost il-robot ġbir. Del periklu. Issa ħalli jiena naħseb naqbel ma li qed tgħid Sabrina u anke li qed tgħid illu u ma li qed jgħid Salvu iktar minn ma Melkim. Però li qal Melkim l-ewwel fuq il-baqar. Dik fuq dik kont ħanejt minuta ngħaddu l-baqar. Fin-1950 ħantik statistika minuta Mario. Fin-1950 il-popolazzjoni tal-baqar ġol-Amerika kienet 82 million. Issa, fit-2024, ma morniex ħafna l-botta, 87.2 million. Jiġifieri daw il-5.2 million għamlu daqshekk sara lid-dinja biex ngħidu isma' tikolx laħam. Li maħniex ngħidu, kemm tkisser rainforest biex jagħmlu l-avokado. Kemm tkisser is-soja. Mela, qed biex jagħmlu il-mango u dawn l-affarijiet. Fil-fatt waħda mill-ikbar soluzzjonijiet għal global warming huma propju the simplest, is-siġar. The simplest. Kieku kan nikkonċentrax wara kollox. X'izhom l-ambjent tad-dinja. Biex tagħmel l-avokat tkisser is-siġar, xortu. Is-siġar u xejn iżjed. Voldri, issa problema kbira wkoll biex ngħidu kollox. Hawn min jaraħħaw problema u ma milli. L-ammont ta' nies li qed jiżdiedu fid-dinja. Għadha ħadd ma jsemmi, hemm kważi 9 biljuni. Daw. Ma ħanelek l-istess ħaġa din. Għala Malta, għal-Ewropa, mkien ta' dawn naħtalit. Mhux hekk le, l-Ewropa imma din aġenda oħra ta' depopulation. Ġifieri irridu naqsu n-nies biex ikun hawn iktar ikel, eċetera, eċetera. Din hija aġenda ngħidilha jien l-istina tittoqtol in-nies. Allura dik itnaqqas in-nies. Ikel, jiena fejn taħdem il-partner tiegħi li taħdem ġo food store. Daw għandhom regola ġo dal-Austrian food store.
ġo Slovakkja, illi laħam shift. Jiġifieri qed ngħidu ħarġu pork rib, whatever, jekk fi żmien il-ħin tal-ħanut mis-7 ta' filgħodu sa' 7 ta' filgħaxija ma nbiħħiex, di tintrema laqqas tajt tmur santwarju għall-annimali. Franza le, Rema. Waħda mill-affarijiet waħda mill-affarijiet li l-Ewropa qiegħda tisħaq fuqha huwa kontra l-waste. Ġifieri dika il-waste. Ħanejlek daw ara. Telaw kemm trid. Aw ħafna ipokrizija kbira, speċjalment fl-Ewropa. Daw issa billi ta' parsi jqogħdu jgħidu ħabba l-waste u mhux waste. Daw ħabba l-production u dejjem it goes again to money. Enti jaqbillek ħafna drabi tipproduċi ħafna iktar milli għandek bżonn, jaqbillek tar miġieli biex telħaq ċertu targets u hekk daw hekk jaħdmu. Għax jimporta ħaxra mal-waste. Dam tax kemm jintrama vera. Jintrama, għan biex joġġili biex jżommu l-prezzoli, u għadri ma joqgħodux jiġujtuna jisom. Ma dak l-Ewropa kontriħ, ġifieri Ux, kontriħ, home paper un bat jagħmlu kollox mu wara. Home paper. Il-problema hi li inti mbagħad għandek pajjiż bħaċ-Ċina. Li dan huwa pajjiż komunist. Da komunist suppost jaħdem mal-poplu. Għala jaħdem bil-missiera. Fabrika tal-militar, sewwa. Juhu t-teknoloġija minn l-Europa jatawilom, per esempio, kont nargumент fuq il-pejs ta' dam. Teknoloġija tawilom Italjani, da rama l-fabrika, ovvjament da difen Italjan spiċċa, għax Italjan ma jistax jagħti il-pagi, iżgur, mela x'inhu jiġri, mela terġa' daw dew jibgħatu il-pejs tumbat minn hemm mal-Afrika. Let's go. Il-bdiewa tal-Afrika spiċċaw bla xogħol daw li kapru ta' dam. Telqu marru refuġjati saqallija da, rajtu bajnet, għaddu. Da spiċċaw jaħdmu fil-fabriki saqallija. Xej? Mux dik il-vili, il-vili da. L-pejs li kienu jgħamlu suppost il-forma ta' Taljani, da bdew jiziduħ ma nafxiex. Biex ikbar il-voljum, biex iktar jgħatam il-prezzijiet, u iktar diġu, iġiver il-bicċa xoħdi, ismani, memx jizmi, memx komunizmu, kapitalizmu, da jem. Min għand tjamel fabrika u jara tjamel lira, irrit jibqa jgħamela u kista jgħamela. U dik, that is the bloody bottom line. Inti l-għu semmejt. Il-bilta li għet jgħajt selvu, li dat-tadam għet jiġi bottiljat iċ-ċina. Bit-tabella. Mela. Made in Italy. Bit-tabella ta' Mela, da beda jgħamel, daw iċ-ċina beda jgħamel. Tabelli jixbħul ta' Taljan, il-dak li ta' teknoloġija fil-bidu. Semmejt inti popolin fejn għandek il-pesticidi fl-Europa ma sawx jisiru. Ma jisiru barra l-Europa u jieġi baħħom ġal-Europa. L-istess ħaġa. Għal daw imġien. Jena li għamġien. Kont fiċċejt fuqa biex nitkellem fuqa. U għanna issa oħra. Naħseb l-ewwel semmita Sabrina. L-agriculture u l-monoculture. L-agriculture inti dejjem palma nagħmel jien you make a balance bej l-ekosistema u l-biodiversity. U mbagħad għandek il-monokultura li tkisser kollox. Għamilt 10 hettari ta' korn biex nitma l-annimali wara li mela daħħalt l-inġenji, daħħalt il-bex, daħħalt ma nafx iżjed. Għamilt il-harvest, x'għamilt flok serraħt il-ħamrija, daħħalt il-deep cultivators u għarġajt tilt kollox mill-ġdid. U għalhekk m'għandniex ħamrija ħajja dal-aħħar u kulħadd u iżjed ma nitfgħu pesticidi, iżjed ħanoqtlu l-ħamrija. Mela, inti l-ewwel semmejt li allura huwa tort tal-baqar? Issa jiena hawnhekk ħansaqsik d-domanda. Allura jekk inti qed tgħid inti bħalek u bħali aħna naħdmu b'ekosistema, ġifieri jekk għandna baqra, għandna tomna art għall-argument. Tajjeb biex nagħti eżempju biex nifhmuna, però min irabbi l-baqar għal tomna għandu 50 baqra, 60 baqra. Ġek mela allura da l-ekosistema mhux qed ħalejtek tifjorixxi għalfejn, għaxek il-baqra tiegħi tħammex tagħmel id-demel ħajrħaq isir demel tiklu l-pjanta tikber u tiġbed is-CO2 tal-gases li qed tarmi l-baqra. Imma mentri jekk jiena tfajt 50 baqra f'erja żgħira, mhux ħajkun hemm l-ekosistema taħdemx.
Allora għalek forsi il-baqra allura rridu naqsu forsi ħammu fejn jgħidu l-Ewropa rridu naqqas l-irsiset imma ikolli iktar baqar jiġru ħanajtek fil-ftuħ. Ġifieri biex ikollna ekosistema, għax qed nipprova nifhem. Da l-Fit for 55 li għandha l-Ewropa, pereżempju, jew inkella il-Farm to Fork. Fejn di qed tgħid l-istrateġija illi rridu naqsu il-baqar. Imma rridu naqsu l-baqar minn post fejn qed ngħid jien pereżempju baqra qiegħda fl-ekosistema qiegħda dak li qed tipproduċi tarġa' qed inħadem jew inkella rridu naqsu kollox. Ma fuq dik eżatt, jisni ma nafx imma jien eżempju ħantik eżempju. Le għax jekk tgħidli l-Ewropa trid li tnaqqas kollinkwa laħam. Rridu naqsu l-baqra anki minn nies bħalek, pereżempju bħali illi rabbu ġew ċifnik u d-demer tagħhom narġgħu niġġenerawh u nagħmluh u tikber il-pjanta tarġa' tagħmel tiġbor is-CO2 lura. Mela allura jekk l-Ewropa twaqqafna lilna, tajb tkun ċara u tonna illi l-Ewropa qed tinċentiva industri oħra bħal-industri bħalma semma Melki fuq Popolin u interessanti. Tal-laboratorju, allura hemm li il-moħbija wara. Da, hija ċara da x'qed moħbija wara, u dik id-dejja. X'qed jagħmlu l-Ewropa. Inti jrid ikollok Mario sustainable farming. Jiġifieri, jekk jien għandi Tom Nart u fuq dit Tom Nart suppost għandi 10 baqar biss, ma nistax ikolli 100. Kif inhu l-każ? Għazza bar daw l-intensiv ikunu. Dawn il-100. Dawk il-ħnizer kollha mal il-daqsek. Eżatt. Imma mbagħad jien nippretendi. Huma sustainable daw il-100 baqra. Issa qed insemmu di tal-laħam. Jien di wkoll ma nistax nifhem eżempju kif. Mela hawn viċin tiegħi hawn ġie xirtietet kbar li produċu il-majjal. Majjal free range ġifieri mhux f'dawk il-cubic il-żar. Zakaru x-xenitajiet. Imma dal-majjal ħaj jiġi sportat lej Poland biex jinqatel hemm biex imbagħad jinbih l-emmolaw. Sa frattant l-Slovakkja ċertu supermarkets kbar qed jimportaw ta' Spanja. Ta' Malta qed imur suqallija ta' biex ma marrux il-patata ta' Malta tinbieħ lek bala minn pajjiż. Dara abdet suġġett vera interessanti. Loġika tagħmel di. Ma tagħmelx loġika li l-istess Malta il-patata ta' Malta minn il-patata ta' Malta. Għax probabbli ġibu Dik ma tagħmelx imma kapitalist tagħmel. Użgur. Il-kapita seħ kunu għax ħabta ċertu diskors. Għaw bidwi per eżempju, ħadu vera fuq television, dak mhux għajlu kapitalist jien għax għaxira bil-patata, mhux qed jipprova jirtiż il-prezz aħjar, jinsa noħodha kontri. Ħanejdlek tal-prezz. Emma lek li jiena fil-fema tiegħi, voldi l-gvernijiet jonfqu tant miljuni jew jaħarqu tant miljuni. Inti għandek tgħin ċertu industri. Biex għax kif qalet inti tagħmel sens. Jekk baqra rabbejtaw, kowlaw, mala l-baqra minn hawn tbieħ l-argument b'ħejta ċ-Ċina. Sewwa, u mbagħad inġib l-ikel il-laħam miċ-Ċina jiena bħala pajjiż ma tagħmel sens. Transport, wan li l-istess qed tikkrea CO2 u l-affarijiet kollha. Apparti għalla jafx is-sistema li hemm bżonn tinbidel. Is-sistema hemm bżonn tinbidel. Le, Fodri komplessa ħafna biex tibdel għax dassa. U għandek il-periklu da dejjem kien ta' imma forsi llum naqra iktar. 4 kumpaniji kbar xtraw kollox. Fodri aħna nipretkaw ħafna kontra l-monopolju hekk. Da għandek kumpaniji l-istess għalibek il-kumpanija tkun fil-farmaceutika. Fis-sistema tal-ikel. Fis-sistema daw asnafxa. L-Unilever għandu kollox da. Mel-breakfast fi xentqom. Sal-ilma Fodri ridaw. Allura issa da jena jisi xaħadda. Ħajja ġejjed li jien li da għati joħsib l-interess tal-ħajja tiegħi bħalma kienu l-kwistjoni ta' fiktar da' minni tal-vaċċini. Ħanaf da' kumpanija l-iktar di kumpanija fid-dinja li tilfet lawsuits. Taw ħalsu 3.2 billion kumpens. Ta' kemm qatlunies u mardunies. Imma alla jbirek daw għamlu Alla. Il-gvernijiet tal-Ewropa u l-oħra Ursula von der Leyen tibat l-SMS is-CEO.
Fodri f'dak l-istat wasanna ġol Ewropa. It's all about money. It's all about money. Diskussjoni dejjem sejra, it's all about money, it's all about money. Oh, mela. U ma qed ngħidu Sabrina. On nies li mhux. Fodri. ħansemmi dal-dipartiment li interessa, nitkellmu fuq l-istorja u fuq Napoleon u fuq Alessandru l-Kbir. Meta tfittex, da mhux conquest, da finalment. Da kollu. Mala. Bil-bidunet, ġiviri, da. Sabrina, ħanduru għalik, għax ħanduru għalik, insomma, naħseb. U xalejna. Għal-raġuni li ju, liġi, ju deforestation law. Tajjeb, issa, wahda mill-għalu dawn illi il-United Nations Food and Agriculture Organization stmat illi 420 miljon hectares ta' foresta ġew meqruda insomma, li area akbar mill-Unjoni Ewropea. U da u bejn 2020 ġifieri fi 30 sena daw, tajjeb. Issa, apparti li din ta' sena oħra biex jirregolaw ruhom, ta' tom sena żejda sa biex jirregolaw ruhom, imma apparti minn hekk, il-consumption tal-Ewropa hija 10% tammont ta' 10% tal-global deforestation. Issa, il-palm oil, u lek ħanżaqsi li l-lek, u għax naf l-vegetarian, u s-soja dawn jammontaw għal 2/3 mux ċajta minn it-tort ta' 10% mill-kontribuzzjoni ta' deforestation. Isni xi waħda nagħmel il-palm oil jien. Le, imma nisimgħu ħafna u anka mhux ngħid li intu għax minn naf li m'intix jew imma nisimgħu ħafna minn dawn il-woke illum lil-vegans u mhux vegans u dawn mhux kulħadd huwa woke. Taġi fimlu vegans nifhmux. Imma qed jużaw din xi semma. Illi tmur vegan biex inti tgħin il-klima. Tisalva l-pjaneta. Hija fatta x'issa dinha mhux qed ngħidha jien qed jgħidu ġifieri l-United Nations. Mela. Tajjeb? Ħanibdew bi prinċipju kardinali. Min fil-fema tiegħi tikol x'tikol hija choice personali. Għandek nies illi ikollhom ikunu vegans mhux għax iridu imma minħabba problemi ta' saħħa. Ġifieri fuq hemmhekk naqblu. Issa, għandek vegans fil-fema tiegħi jiena aktar nersaq lej il-pescatarians kieku nista' nkun completely vegetarian imma ħabba problemi ta' saħħa ma nistax. So, għandek nies li huma vegan bi prinċipju. U jiena dik il-kategorija ta' nies nirrispettom, però fil-fema tiegħi ma jfissirx illi jekk tkun vegan inti x-xempju tal-perfezzjoni. Jiena li this is a misconception. Il-komunità vegan Malta fil-fatt ħaneħdu Malta. Daw il-nies vegans illi per eżempju m'għandhomx sens ta' komunità. Jew jippretendu li tmur f'kull restorant u ssib l-affarijiet li huma processed fl-aħħar mill-aħħar. So, għalija hemmhekk inti diġà tlift il-prinċipju ta' għalfejn inti vegan. Issa inti semmejt il-palm oil. Jekk inti vera vegan, ma tieħux prodotti sija jekk hija ċokkolata, jekk pakket crepes illi għandhom il-palm oil. Issa biex inkunu għedna kollox, u s-soja wkoll, biex inkunu għedna kollox, jekk inti n-Niġerja, tieni sekonda nitlef il-fil u. Ma basta jispjegax ma nafx. Fejn jidħol il-palm oil, per eżempju, jiena completely against palm oil, kemm jista' jkun ma neħux. Il-mara tiegħi Niġerjana u meta tila hekk di, like taf kif, għalfejn il-perċezzjoni tagħhom tal-palm oil ukoll hija differenti. U kważi bdejt nirrispetta dak illi qed tgħidli. Għalfejn għax huma n-Niġerja jagħmlu użu minn kull parti possibbli tal-palm oil. U hemmhekk hemm l-injoranza fil-fema tiegħi illi wieħed għandu jeduka ruħu. Issa, jekk naqbel u ma naqbilx, kif għatlek jiena dejjem ħankun pro illi ma toqtolx l-annimali, ħobni u obodni, imma dik jiena u dak huwa l-prinċipju tiegħi. Ġifieri jekk jiena nista' ħansalva baqra fis-sena, ħanamilha għax inħossni ħażin jekk nikolha, but that's me. Again, nemmen illi xorta hemm ħafna ipokrezija. Dil-perċezzjoni għax tkun vegetarian jew vegan inti s-salvazzjoni tad-dinja għalija mhijiex korretta.
Proset. Melkim. Skużani, Salf, ma Daħal- nafx Xina ma nafx Daħal- fuq daħal- tal-palm oil xin il-problema tiegħu ta' soja u soja. il-kwestjoni tal-palm oil li da Ovvjament kif ma nafx xina ħafna. il-palm oil ħafna minnu jitkabbar fil-reġjuni tal-Afrika Rainforest, eccetera, eccetera. U da jintuża per eżempju anka fi prodotti tan-Nutella, tnajlet, Eżatt. ribs. Ma xin il-ħsara tiegħu. Deforestation. Deforestation. Ħabba deforestation. Eżatt. Okay, okay. So, Ma tjom Mhux tortu tajjeb dal-pajzi għas-saħħa. Afrikani. Apparti. Qed jistgħu U ma ħafna per mustabina Iva, ma l-abbusi għal-problema. Ma daw għal-jom flus tajbin, u Għazgur li flus Żgur, tajbin. żgur li flus tajbin. Flus tajbin. Il-palm oil ma tix ħafna. Ma allora skużi ta' permetti, allora ma din idejqun in-nies, mela nikkundannaw il-daw il-kumpaniji kbar għax jisfruttaw il-xizma. Però biex inġibħa għan mabduwa xi Filippina jew xi xaħat mill-Indja u nħasuh bil-qamel. Dik ma importax, mhux l-istess ħaġa, dik il-bażi ta' kollox ġifieri, dik. Melkim, xtax, għax ma ħad ħobbi xirbija din, d-domanda. Le, Volderi. Għax melki maħobbu l-bacon, Għara, jina nikol mill-inqas laħam, minix vegan, miħol jekk fis sena nikol 3 steaks, jekk ħafna, nassigurakom li ħafna, għax ma tantx sa tiġix li tal nazal, ma Kien hemm kellima miegħek Polina, interessanti kienet. La qalet li l-laħam mhux tajb għas-saħħa. Issa l-lum il-studju turu motiħor, il-laħam huwa tajb għas-saħħa. Koll l-laħam il-bnidem. Għaw minn jgħidlek kull laħam biss u tikoll. Kien jgħidlek pejja fuq tkompra. L-istess bħal tal-bajdin, l-istess bħal tal-bajd. Dejjem insomma. X'taħseb? Mario, jiena ħanajdlek di bħala xi ħadd li kont naħdem fis-settur tas-saħħa. Daw x'ismu Għax kolli li jeltada, u baċenti. A balanced diet, jiġifieri inti tibbilanċja bejn karbodrati, proteini, xaħmijiet, kemm jgħidu li xaħmijiet u da u vintaw il-sunflower butter u hekk. Kolla ħżiena, kolla falija. Il-butters li huma ħżiena ħafna u morru għal the old butter full of fat u hekk, huwa iżjed ta' saħħa għalina milli dak li suppost kienu jgħidu t-tobba u dak il-butir ħad naqqas il-kolesterol. L-istess bħal ta' soft drinks din l-istess ħaġa. Da li. Mbagħad għandi domanda għal Sabrina peress li hija vegan. Le, minix vegan. Kważi. Vegetarian. Ma mostra naqbdu mal-vegans għax. Le, mhux fuq. Le, Volderi da ħanejlek hawn ħafna ekonaw dejjem misconceptions. Sewwa, jien nemmen skont fej il-gvernijiet tal-Ewropa u tad-dinja kollha jkunu jridu jippuxjaw l-aġenda. Volderi jekk għall-argument daw iridu within 2-3 years nibdew nieklu l-laħam tal-laboratorju, l-hemmhekk ħanimxu. Volderi jibdew jgħidu hekk il-laħam, dik jien kont fil-programm, qal da l-aħjar l-laħam li qatt tista' tiekol. Qal minn ġo l-laboratorju. Anki jikol il-crickets. Mhux għalhekk Volderi ifimni. Jemmenek jew għandu insomma parti. Li ma jista' jkun għandu raġuna xejn. Jista' jkun jew mhux ħaneċ da fil-laboratorju. Tagħmel il-natura fil-laboratorju dak. Ma ħanejlek jien nemmen fl-aħħar mill-aħħar kull ħaġa mbabsa. Dal-laħam ta' vera jew? Le, laħam ma mor Mor bil-printing. Il-plan. Jużaw il-real cells. Jien dejjem inġib eżempju. Le, mhux plastik, jużaw il-real cells, just jikkultivawhom ġel-laboratorju mbagħad jipprintjawh biex iġib bħal-laħam. Għantu tomtu, bajdu li kontu temnu xi darba sajxu żmien. Jistampaw li, isma stampa l-istek. U għamil li, well done, ta' Jena, efimni, jena Volderi kif da, inti, aħna kollha ħanħallu mpat. Messa mbagħad li joqogħdu jitnejku b'ħafna nies. Għada fil-vera jkunu qed jitnejku bihom. Iġalek temmen li għax inti vegan qed issalva d-dinja. U kważi tiġi f'sitwazzjoni li tobot xi ħadd għax qed jiekol il-laħam. Imma dik hija parti. Ejja, ma dik parti mill-aġenda. Jiena kek veru da jistgħu jistampaw il-laħam u ma jinqatilx annimal. Onestament,
Ma niddaja. Isma' Tieni sekonda. Ma nafx, ma nifhimx li qed titkellem minn ħalli n-nies jifmu għalfejn qed nitkellmu fuq il-laħam. Qed nitkellmu fuq il-laħam viżavi illi il-baqara hija waħda mill-iktar pollutant il-laħa jew il-laħam li għaw fid-dinja. Biex niftijamu rridu jneħħu l-baqra għaliex din tipproduċi il-mejtin, il-gas. Allura, inqas ma jkun hawn baqar, inqas ħajkun hawn mejtin u CO2 u iktar ħannaqsu it-tisħin tal-globu. Jiġifieri għalhekk qed nitkellmu issa wasan qed nitkellmu fuq il-laħam. Imma da l-laħam hekk tildu baqra. Imbagħad għata l-laħam insomma l-farmer jew min ikun u kilt il-laħam. Jekk tmorru tixtru. Ta' parsi it's like meat jew xi ħaġa insomma da ma jkunx meat imma meat. Ta' parsi. Araw l-affarijiet kollha daw li jitfawlu. Mux tajja passa ħazru. U l-affarijiet, l-oħra li kissi. Emulsifiers u colors. Da kollu valjenu, ta' fodri da minn għalih da. Li ju vegan u għet jikoll dal-imbarazz, għet jgħamil tajja pal saħtu. Serħu raskom ħer tħadu fl-iskon Nutella kull-jum mill-li tħadu dak l-imbarazz kollu. Infatti, li għal Melki missa kont sensaqsi lil Sabrina tikol daw li huma bħal Beyond Meat u daw l-affarijiet illi mhuma xejn li plastic composite of chemicals biex ta' parsi u jien din ma nistax nifhem. Everything is a composite of chemicals. Dina naħsbu li qed ngħidu everything is a composite. Ma mod ikollok mit chemical u tnej. Ma tamilli, jien ġomuħki ma tamilli Jiena li ritnaf, jek dan il-prodott. U ix, ekko, mux healthy, u xinu, mux tajjeb, ma jiena nemmen, jek nista, nikol steak, u naf li ma għatliġ, jiena dik interessa. Nċtib, għan saqsek doma xenti naf l-straight. Ella jħalluni nirrispondi. Jiena li għataf xatta għamel jisek l-istja, xte preferi jenti ikollok relazzjoni ma mara ta' vera jew ma pupa? Jena jisa xil-baqra. Jek ħana ismani. Pupa mux ħatmeri. Jek ħana il-lekta, jek taqdin sessualment nipreferi pupa ta' blinkwit kollu ta' u nassigurak li tkwarti dal-bizzawġin. Laqbel ma salbuna. Sigurak, ostra. Jendu bqa traditional. Jek kħan, kifet tajtel li daw fihom il-kimika ħażina. Ħażina ħafna. Mhux kimika. Ħażina ħafna. Ħażina l-ra. Ma sorry ta' intom qed titkellmu fuq il-laħam isu xi qdusija. Bir-rispett kollu. Il-laħam li għandna Malta kollu injections it-tiġiġ u allora dak tajjeb. Bir-rispett kollu. Iġifieri ħażin b'ħażin. Jien preferi nikol xi ħaġa artifiċjali mill. Mela allura. Kemm naf li fiha u mhux ħanitkellem fuq personali jiena nħobbna mill-affarijiet mejn li jiena, imma nikdeb jekk ngħidlek illi darba f'mitqamar ma nuħux burger għax min ma jħobbx isib xi ħaġa lesta taf kif u jikola. Imma again il-moderazzjoni kollox fil-ħajja għax da jekk inti tikol il-laħam u tmur tixtri il-burgers mis-supermarket. Ħadd iġi tgħidli li dak laħam pur jew inkella mbarazz tal jkunu sabu minn tal-annimal u kilwa mhux l-istess ħaġa. Jiġifieri irrispettivament jekk intix vegan, vegetarian jew kannibalu, at this point l-iktar importanti huwa il-kwalità tal-prodott u l-enfasi għandha tkun fuq il-kwalità tal-prodott. Ngħid l-aħħar ħaġa illi fejn tidħol regolarizzazzjoni ta' daw il-prodotti li qed issemmi kelli meeting ma' waħda mill-ikbar kumpanniji f'dan is-settur. M'hemmx regulations fihom daw l-affarijiet, allura kulħadd jitfa' u jagħmel li jrid. Allura kif ħanoħolqu standards ta' prodott ta' kwalità? Min qed jiċċertifika li daw huma prodotti ta' kwalità? Qalet l-ewwel tal-affarijiet li ħżiena daw ħafna mill-ikel malli taraw eżempju fl-ingredjenti dawk il-balla numri 512 daw kollha valjenu qed jieħdu. Voldri għalhekk issa jien ma tamur nixxi. Ma kat sokkor? Ejwa, mhux anke zokkor ħażin. Ma mbagħad dak li jkun nifhimni zokkor. Ma l-argument. Tini ċans, Mario, it-zokkor tista' tmur għan natural sugars. Inti tista' telimina il-cane sugar. U tuża id-dates pereżempju.
Stevja, naħseb. Mbagħad iktar għandna bżonn deforestation biex nagħmlu daw t-sokrijiet. Ma aħna għad nitkellmu għal saħħa li qalet jella Saħħa anka l-butir, aħna l-butir kemm kienu qalonna li kien ħażin. Evventaw il-marġerin għax dak redu jippuxjaw. U dak l-istiet dak mid-darbar mill-butir. Aħjar taħol butir, inti tara anzjani. Għadhom jieklu, volti redaw, fix-xaħa, misajru ġox bix-xaħa. Għandu 90 sena, ma jħux pennola waħda, u għadu kollox sew. Insomma, kemm konna ħjar meta konna. Mela, mhux fil-veru. Ma għax konna nużaw l-affarijiet naturali. Imma l-lum kollox ġim babas, ħanibdew ġim. Jena naħseb, taf xiex ta' meta bdiet il-problema, meta bdejna neqrdu l-grocers, ta' Vitorina, u l supermarkets, bid il-problema. Eskora ġiet il-mass production. Imma il-mass production ġiet ukoll minħabba l-fatt illi inti għandek l-overpopulation kif qed inti. L-overpopulation bil-eżempju l-qamħa, ma bqajniex nużaw il-qamħa l-antika, illum il-qamħa hija hybrid għalfejn użajna l-hybrid biex tikber biex tkun ikbar. Biex tagħmel iktar u inti temmen ukoll li qed issemmi inti taħseb illum alla jbirek fi żmien 30 sena mela qabel ma ta' kont tifel. Gluten tolerance. La gluten, la lactose. Daqqa waħda. Issa f'daqqa waħda. Alla jbirek hawn kważi naf terz tal-popolazzjoni bil-problemi. Aħna Malta hawn kemm trid third world nationals saqsu lilhom jien meta nsaqsihom dik. Ma li jgħidu li x'inhu da. Jafu x'inhu. Jafu x'inhu. Jgħidulna xiex. Jek tixtri, jek għalelek. Għaxu ma don naturali. L-affarijiet ta' mek inti gluten intolerance. Idħol ixtri l-Asian Wheat. Asian Wheat di hija qamħa hija tista' tgħid l-antika, ħanejdek waħda minnhom mill-antiki u tkun ħafna iżgħar minn dik li nipproduċu llum għax hija hybrid u għamel ħofs bija. Imma tant hija low in glutamin din l-qamħa għax hija li ma tagħmellek sara, imma mentri l-qamħa li għandna llum tant ġiet proċessata. Ġiet proċessata ġiet hybrid, illi id-daqs tagħha jitqu xi 3 darba iktar minn dik li kienet. Però jekk illum nimmorru bil-popolazzjoni li għandna din hija għal dik li konna nusaw għal-antika. Nofs id-dinja tmut bil-ġuħ. Ħafna nies imutu bil-ġuħ qegħdin tipproduċi xi 30% inqas mill-qamħa li għandna llum. Ħanejtek, għalax x'jiġri. Ġifieri għandna allora x'ħanagħmlu. Għalhekk li qal salvol ewwel bl-Industrial Revolution għalkemm tidher l-iktar tajba. L-iktar waħda letteralment mardet id-dinja kollha. Fodri kważi ma ħallet il-ħadd. Toqtolna bil-mod, fodri għalhekk dal-mart kollu law kan. Issa l-Ewropa ma ninsewx li daħlet liġi kellha dit mill-Parlament Ewropew din u tagħna bil-galla vota favorija fuq National Restoration Law. Li dina diedet illi l-art il-bdiewa jħallu xi 20% ma jaħdmux l-art. Ġifieri dan il-crops kollha, bażikament din, kienu ħajolew, ħallejn bad kien xi ma nafx l-Ministru jew m'għaddiex din, imma li jkun din għaddiet, għandek 20% tal-art li jridu aktar minn 20% tal-50%. Għaddin qed jgħidu l-esperti illi l-art ma tinħadem għar nofsa biex tiġbed, biex jkun l-ekosistema biex tiġbed, eċetera, eċetera. Imma inti, ma x'ħajġri? ħajoli, ma għandek ħafna nies. Ħatnaqqas il-rabba tal-ħadem, mela ħajoli l prezzi ta' kollox. Min ħajgawdi finalment? Ħajgawdi minn qed jipproduċi fil-laboratorju, mela mhux għalhekk kollox cycle. Kollox cycle jipproduċi flus. Mela x'inhu? Allora, għalhekk l-Ewropa infatti ħalliet li xi dut aw dut insomma setti jibdew jinħadmu fil-farms tagħhom insomma. U dina ġifieri dawn l-insetti issa ħibdew jkunu mħaltin formadat malikel. ħajkollok miktub grillu minn għalija kien, għad minnu. Grillu. Grillu dam. Għandux ħajju, l-baqra ħajja, l-grillu miskena. Ma l-grill, inti taħħad produċi biex taħmel baqra, produċi saw ma CO2, biex taħmel kilo, let's say baqra, u kilo biex taħmel kilo. Grillu ħad produċi ħafna inqas CO2. Ġiviri bħala ambjent, inti ħad produċi inqas CO2 mill-li tipproduċi il-baqra. Allora qegħdin illum, kulħadd sejjer. U għemmek joħroġ dak maħx kien jismu fil-popolin, illi qed jgħid niklu l-insetti, għaliex, għax id-dottrina diħla bil-mod il-mod. Mala, niklu l-insetti, għax dak tajb għall-ambjent, dak tajb. Allora, id-ikonaw dawn in-nies. Las li qed jgħidu fih iktar protein. Żgur, iktar protein u tajjeb u ma fihx bex, u da bażikament fil-kartun u jipproduċi fil-kartun. That's all. Naqsek, jibda. Le, ma Mario, jekk inkunu self-sustainable, jien naf, orrajt tajd li Malta memx min għandu. ħatiġi attakkat inti. Inti u ħatiġi attakkati, ħanna kif? Għax għandek liġi, mux liġi, insomma għandek end of the gauge
era li ħeġa mill-EU wkoll. Illi inti ma tistax iżżomm ċertu annimali, bil-annimali kollha bażikament, f'ċertu spazju ristret. Issa jista' jkun dan ma nafux x'inhu eżatt l-ispazju. Jista' jkun ġiġa teżisti naqra dik, anki jiena l-aħħar darba li kont fuq dal-podcast kont semmejtlek l-fniek iridu jkunu ġo gaġġa mingħajr wire fuq flat surface tal-injam. Jrid ikollok isu bej 4 u 5 centimeters tiben taħtom. Il-wissa trid tkun metru għolja b'60, fonda b'60 u jrid ikollok fenek jew fenka waħda ġo fiha. Mela x'ħajġri x'ħajġri? Meta tara daw ma tarax kontroll li tidaħlu. Ma parli. Xiri? Għandhom daw Le, ma daw tix Trid titma' il-bar li hawn ma nafx jgħidulu bil-Malti. L-alf organic. Ma tistax ittihom dawa il-pellets għax jekk jiġu accidentalment daw jiġu inspection u jsib li l-pellets. Daqshekk f'ħedi. Ġifieri qed jattakkaw il-min qed jixi self-sufficient ukoll. Qed jattakkaw anke il-min u qed jaħdem mill-ekosistema u qed ġifieri il-ħsieb huwa kważi lemma ma ħajkollok xejn inti. Ħadd ma jkollu xejn. Għada jekk attakkaw iż-żgħir aħseb wara l-kbir u r-raħħal. Għax ma nistgħux ngħidu ma fżawniex għax inkunu qed nikdbu. In-nies ma jew ma jridux jisimgħu. Jew ma xi ħadd jgħidilhom xi ħaġa u dominali jew m'għandek. Dal-kliem smajnieh. Fil-World Economic Forum. You will owe nothing, but be happy. U hekk qed jiġri, ħajibdew mill-karozzi. Le issa naħħuhomkom ta' nagħmlulkom train jew il-da. Issa naħħulkom il-laħam ta' wkoll. Għandtukom id-dut ta' minflok. Ukoll id-dut. U tgħidlu il-maġġoranza tan-nies dejjem follow. U jekk toqgħodu attenti. U kif qedtu intom meta teqret nies bħalkom li intom self-sufficient. Daqshekk. Inti fil-verità lilek u l-lel fil-verità l-gvern kważi jista' jbusilkom il-warrani. Għax tipproduċu naqri kell waħedkom u tista' tgħix. U ma xiridu ma jridu nies bħalna il-maġġoranza li niddependu mingħajr ma nafu fuq il-gvern ħin kollu. Ma keridu għax għana jenak fi għak jgħid l-isma, jgħid mux ħanġibek tal-laħamta. Ma din jina, għet wassalni għal kif bdejna din id-diskussjoni minn COP29. Għet niddiskutu daw l-affarijiet. Għax, ħafna mill-gvernijiet, u mux għet nireferi għal ta' Malta, issa għet nireferi l-aspet globali. Hemm strateġija ħarġet xi strateġija waħda mill dal-imbierek COP29. Imma fuq taxxi il-problema x'inhi li fuq taxxi biss qed nitkellmu. Taxxi biss. Qed tifhem? Ġifieri mhux qed ninċentivaw in-nies pereżempju kif qalet biex ikunu indipendenti u b'ċertu postijiet bħal Malta laqqas nistgħu nkunu. Għalfej, għax jekk inta tgħix ġo appartament, kif tista' tkun indipendenti? Ma tistax. Qed tifhem? Ġifieri tista' trabbi naqra rosemary u basil. Ma sem tista' tasal? Qed tifhem? Sabrina, tista' li jkollok jinaf pot u tkabbar il-patata. Eżatt, taħdejja fil-fatt hekk jagħmel. Qedlu biex jibda jagħmel għalija wkoll issa. Tista' tkabbar il-karrotti. Nabija ma skala zaħira. Ċajna nisir u zwimel mill-istall l-issa. Fejn tista' tasal iktar. Et naqra dal-ħodu. Ġifieri, il-problema hemm żewġ affarijiet illi fuq livell ta' gvernijiet, fuq taxxi ma nitkellmux. Meta inti qed titkellem fuq tassazzjoni biss, inti qed tinsa l-aspett l-iktar importanti dak uman li huwa fundamentali. L-aspett liħor li ħareġ minn da' diskussjoni u semmejna ħafna in-nies u ċittadini jekk mhumiex aware, jekk mhumiex aware, jekk hux qed jagħmlu xi ħaġa. Jiena nemmen illi hemm faxxa tan-nies illi huma aware ma nistax jien niltaqa' ma' nies u anke tara fuq il-pjattaformi tal-midja soċjali. Hemm min jixtieq jagħmel xi ħaġa, però meta inti tara li qed tipprova tagħmel xi ħaġa u mbagħad għandek nies ikbar minnek qed jafġu kollox, hija diffiċli li inti żżomm ċertu rutina jew disċiplina. Apparti minn hekk, l-eżempju jkaxkar. So aħna x'inhuma l-eżempju bħala ċittadini illi qed naraw. U fuq hekk iridu naħsbu għax inutli
nippretendu li n-nies ħajamlu xi ħaġa meta n-nies inħosshom mitlufin. Imma n-nies iridu pereżempju diħan saqsikom kollha, in-nies iridu disċiplina, pereżempju jien naf qegħdin nsemmu t-taxxa hawnhekk, u l-Ewropa qed tintaxxa qegħdin ngħidu kollox idur mat-taxxa. Issa jekk ma tintaxxax, in-nies ħajamlu disċiplina, ġifieri jekk jien hekk pereżempju jien naf għandek il-plastik. Sewa, x'tagħmel naqtawh? Jew nintaxxaw. Tista' tinċentiva ta' mhux tintaxxa biss. Life is not about taxes biss. So, irridu naħsbu anke b'mod alternattiv. Ġifieri l-frosta ħanejtek biex titgħallem ma nusaħħiex. Mhux qed ngħidlek, jiddependi. Postijiet bħal Singapore tant huma ddixxiplinati li l-frosta m'għandekx bżonn. Ma Singapore għandhom frosta, mhux għandhom frosta. Iva, imma għax huma poplu dixxiplinati. Ma disciplinat kif ġew disciplinati? Amma ġew disciplinati għax hemm serjetà. Allura laħat blaħħa. Imma aħna spiċċajna jekk ħanitkellmu fuq. Taf xi switch gum Singapore mal-art? Le, m'intix ħassibu, assolutament. M'hemm ser Singapore għalfejn m'hemm ser. Mobile biex xi sitt ħalli tistaraq mobile b'hemm Singapore. Le, il-kultura hija kompletament. Ma għarfen għax taqlaħħaw, għax għandek kullum kien kameras, u għandek Etopja, u din li qed jippruvaw l-Ewropa jdaħlu, u saħli u ma tgħidu ma jaqblux ma' sorveljanza stretta. Imma Singapore u China pereżempju jarġar, China għandek is-social credit points. Jekk inti pereżempju nafti qabad tarmi jew tarmi barra, kullum kien kameras, iwaħlu. Għal Dubai. Għaslek imma ġifieri in-nies illum jiena qed nisma' nies li qed jgħidu il-poplu trid issawtu biex jitgħallem. Ġifieri esna sejrin. Din jiena naqbel u ma naqbelx magħha. Ma dejjem il-poplu jaqla dik il-problema. Esna sejrin, noqgħdu attenti minnha, u din xi ħaġa li anke l-wok qegħdin jgħidu għalija, id-disciplina fuq il-poplu, il-poplu trid issawtu biex jitgħallem. Issa jekk aħna ħanibdew ngħidu għamel il-kameras fejn hemm, għamel il-kameras hawn, għamel il-kameras fit-toroq, ma bax ħajġrilek fl-aħħar mill-aħħar. Ħajibda jkollok il-Big Brother fuqek. U jibda jgħidlek salvu inti l-bieraħ ħism il-karozza u għetlek il-karta. 50 euro. Melikem inti l-bieraħ kellek il-fishku u għalmetu. Ara, r-realtà taf xini, id-dinja dejjem isek tgħaddi minn Joe Cycle. Aħna għaddejna Joe Cycle issa tal-libertinaġġ li qed idejjaq il-kulħadd issa, anke minn uħobb il-libertà assoluta. Allura hija inevitabbli li wara dak ħajjiġi żmien fejn ħajkollok tista' tgħid kważi dittatorjat dejjem hekk jiġri. Għax inti you need to put the things in order. Da ma jistax ikun il-pajjiż kulħadd alla. M'hemmx laburist u nazzjonalist at this point. Kulħadd għaddej ħirex minn ġo toroq bla d-dod. Ġifieri għandna bżonn il-frosta. In-nies flok jimxu fuq il-bankejna jimxulek f'nofs ta' triq. Il-karozzi jew il-motori għaddu minn fuq il-bankejna, kollox kulħadd. Kollox bil-kontra. Ġifieri għax m'hemmx. Noqgħdu attenti what we are wishing for species dak li nixtiequ. Imma bil-forsi. Jew issa tafawna ħallewna nagħmlu li rridu għatta apposta biex mbagħad ikkontrollawna. Parti minna dik ovvja l-ewwel inti wara kull gwer. Ħanejlek Le, ma ħanejlek jista' Ara jista' jkun wara kull gwerra jkun hemm jisu dik l-ammont mbagħad tal-libertà biex tibni mill-ġdid u da kulħadd ħepi. Ma daw eżistew l-sfortuni. Hitler eżista. X'kien jagħmel Hitler? Hitler ma ġeneralizzawx, Hitler hemm ħafna affarijiet forsi jerġgħu is-soċjalisti Ewropej. Għamel ħafna affarijiet tajbin. Sigaretti pereżempju. Għoddertiet tal-annimali. Kolla kien jgħidu n-nisa biex jipej waqt il-pregnancy, dak kien għamlu regoli bil-maqlub, ġiviri, rix ngħidu. Għoddertiet tal-annimali. Alla, skontati xi annimal. Ġiviri taqblu maċ-Ċiniżi illi għandhom is-social credit points illi dawna għal kull ħaġa inti ħatiġi ħanajtek immultat, ifanalizzat. Naħseb li naqbel iwa. Sana taqbel. Aħna ma nix ċitazzjonijiet u tal-karozza. Din importanti ta' social credit points, għaliex id-dinja sejra lejn. Jekk inti tikkonsma ħafna laħam, inti xi darba oħra, jekk inti ħad tikkonsma, inti ħad tiġi mniżżel. Allora jekk inti qed tikkonsma laħat titniżżel, jekk inti qed tixri ħafna bl-karozza, ħad teħla ħafna fuel, jekk inti qed tuża ħafna ħwejjeġ. Ma nafx għadi ġdida, jgħidu anke l-insurances, jekk tkun pejjeb pereżempju, tħallas iżjed.
Dik diġà ilha. Ma nafx x'qiegħda Dik diġà qiegħda? Le, dik diġà qiegħda, Ma allura diġà hemm dal-affarijiet. Le, U mhux hekk. tagħmel sens għax inha. Ma biex tikkontrolla l-bniedem, irid ikollok sistema biex tikkontrolla. Issa biex is-sistema hija dik Ċiniża, bażikament hija kważi sistema perfetta biex tikkontrolla l-bniedem. Ara aħna nsejna. X'ixtrajt, x'infaqt. Aħna nsejna li l-bniedem huwa annimal fl-aħħar mill-aħħar. Pero minuta. Jitħalli jagħmel li jrid. Jien naħseb li di ta' social credit points, jien x'niftakar minn sentej u nofsilu li kontat ninqot Malta, all right? Xiġifieri għandek karozza dak il-pastizzi l-ewwel net, qed jikser il-liġi qed jiekol waqt li qed isuq. Mela dik social point number 1. Ma tistax tiekol, ma tistax tpejjeb intu s-suq. Nej, kemm kont nara nisi pejpu. 3. Kif lesta mill-pastizz da, flok tefal il-borza ġol karozza, tefaħħa barra u itfa barra. Mela da ġiġa għandek 3, għandek 3 multi. Għaw jek titfa sigaret barra, tkun qed pejjeb u tarmi sigaret fuq il-bankina u jarak is-city police, għandek 50 euro. Ma jmissu ma xej. Jiġifieri da huma inti qed issemmi social points u għandek il-multi mod ieħor. Jiġifieri aħna melux. Il-problema Land Rover marrela il-fuel line. Għax taħt il-Land Rover kien hemm ċappa diesel, blajna 72 euros city fine għax ħammiġna it-triq. Veru. U veru ħammiġna it-triq rejdu. Issa niftakar il-Birgu per eżempju, kienu għamlu kullu kien pavimentat il-Birgu. Ma, kollu iswed, zjutu. Għasa meċar. Mim li d-babar ta' z-zejt, iwa Marja Madanna, allura ta' kan sunqodu ma namluwix. Mela qed naqblu ġifi, qed naqblu. Għanajlek il-periklu li fija. Il-periklu jen fil-fjama tijaj dan bat nġibu ħana fuq saqajna. Għax again, jew għax għamilna ħapposta ħallin bat neħdu kontroll assolut. Emma jien Malta nafu kif taħdem. Tagħmel xi ħaġa ħażina. Tejt, sorry, jow tejt. Issa sabat. Mux kem tejt, sorry, Għax issa folderi 70,000 kem tejt, sorry, u jaħafek. Folderi dik. Enkella Konsegwieġ fuq dik, għax jena minn 3 snin nistudja biex kont scale 10. Ma meċ sorry. Bat, ifimni. Għajdu l-tinġon. Folderi. Simtu beħad smartajni. Naħseb jen lej bazzan imbagħad di tibda bħal kollox. Ejba dik veru. Dejjem bil-periklu jispiċċaw. Dejjem hu. Kif qala x'jien għalija mbagħad li fimni li qed jindaħal li dax niekol. Fejn immur. Kemm nagħmel mili. U 4 tiem oħra mbagħad anke kemm tiżen. Jibda probabbli waħlek il-multi għax jiet overweight. Jekk tkun underweight jibda probabbli jibgħatlek iċ-ċokkolata biex tikolha. Ħaniġu mbagħad. Letteralment, għandek qiegħed jikkontrolla totalment. Jiena ħanalek, jiena pereżempju dal-kamera żvera li għax għandek. Imma ara kemm naħseb jien taffettwa pereżempju, jien naf anke crime pereżempju, dak li jkun jaħsebha darbtej. Però jien iktar mbagħad nara l-pajjiżna tal-biża. Kollok kollox fodri fuq il-kamera sar kollox u hekk. Għawa xin naf tqabbat il-ċikku, jew tqabbat il-peppu, speċċa taħla xorta l-affarijiet. Ma għamilt li naħħajt l-privacy. Jenna preferi jkun hemm fejn każijiet ċari dawk in-nies jaħlu, għax aħna mhux hekk qed jiġri. Mbagħad tkun ġejja elezzjoni, u ejwa, aħferhom iċ-ċitazzjonijiet li kien hemm di għamilni darba. Tal-Covid, tal-Covid, u ejwa. Ma l-ewwel kulħadd jivvinta dik, issa ħallej ma naqbix kont mal-multi, hemmhekk tajthom. Ma kienu antikostituzzjonali l-multi. Ejwa, le, fodri għamlu ħażin l-ewwel in the first place li tawhom. Imma mhux imbagħad għax għadda kollox u ġej elezzjoni u ejwa aħfer. Sabrina, x'taħseb fuq din tal-Big Brother u kamera u x'naf jien? Ħanajdlek, jiena nemmen fil-libertà, fil-prinċipju tal-libertà. Issa, jaftejd li aħna ġibnija fuq, nadi. Imma jiena ġabba ħaddieħor ħajkollu noqgħod bil-Big Brother għax maħniex poplu li rridu disciplina
u ħajkollu nqot ngħix bil-kameras. Imma inti ma nmaġġax xi waħda li titfall. Maħna mhux ġanex bil-kamera. Minix xi waħda. Intix waħda, għarax għandek xinkwitak lilek. Dan huwa l-argument. Later on da jista' Jekk jiena li qed jitsabu huwa l-argument li qed jgħidu il-gbarat. Għaliex inti għandi d-deħik hawnhekk inti ċittadina perfetta. Ma jekk jiena rrid timmur għall-affarijiet tiegħi, rajt kelli jien naf xi ngħid mal-qattus għad-dar u rrid timmur għall-frisk ħaddingli, ħadd ieħor irid ikun jaf illi mmort nieħu naqra nifs ħaddingli. Hemm għalfejn ikun jaf ġiklu l-poplu whatever li mort nagħmelek. Għalfejn inti mort tipprotesta u din per-eżempju ikunu jafu li inti mort tipprotesta u inti fkont parti mill-protestanti. Għalkunu jafu. Imma ovvjament dik inti għandek il-kamera fuq ħajkunu jafu mbagħad. Allura id-dittatur jista' juża dawn il-kamera għaskapru tiegħu. Mela ninsewx mhux kulħadd tajjeb fid-dinja. Problema li bħal tal-ikel bħal problema li ħafna minnhom huma ħsiena. Qabel konna aħjar minn ma konna nafu. Jew ma riduna. Ma konniex dik. Għax qabel. Għax l-għadda l-mettija. Qabel jekk taqbes il-lajn. Sewwa. Eżempju llum. Naraw kemm il-darba. Ġliet il-pulizija jrid joqgħod attent. Kif ħajmiss il-minet ix-xabba. Għax inkella jeħelu. Qabel ma ta' konsajr jien. Jekk xi ħadd imur jagħti xabba pulizija jiġu erboħra u x-xabba li jtuħ da. Jew jispiċċa ġew il-ġer, jew voldrej ħasruh. X'kien tajjeb? Illum ma jista' jagħmel xejn jew dak iż-żmien. Ejjen ngħid. Fidejn dittatur. Din dit-teknoloġija. Tajjeb, taqba taħseb l-istess. Le, ma naqbilx Dittatur ma taqbex magħha. Ovvjament. Lej kollu daw is-saħħa. Ħana illek. Meta titkellmu fuq dittatur, da mhux se jżomma regoli, jiġifieri fimni. Ma għandu teknoloġija f'idejha. Ejwa, ma allura nqerdu t-teknoloġija. Ġana ma li se jitlaqgħu se jagħmilha huwa, ma nafx taħseb jiena l-argument xejn. Tieni minuta, iċ-Ċina hija dittatorjali. Appuntu. Għax jien niftakarni meta kon naħdem fuq il-vapuri u kon naħdem anki ħdimt maċ-Ċiniżi, qatt ma ninsija, u tlajna jiena u t-tim tal-paramedics li konna fuq dal-vapur, u dal-kaptan indirizzana, mhux biċċajt qed ngħidlek ta' ishom robots. L-om di L u din da u din di minn Malta, din minn. Qabad iċabċab il-kaptan. Waqaf. Daw ċabċbu miegħu u waqfu synchronized. Ibqajt inħares lejhom. Jiġifieri daqshekk huma d-dixxiplinati. Ma dik għalhekk imbagħad dal-affarijiet waslu għal dik id-dixxiplina, ma tidix minn imkien. Issa pereżempju għandek iċ-Ċajna, nisemmu ċ-Ċajna. Jina qed nara l-Ewropa sera l-Chinafication, ġifieri l-hemm sejra. Le. Jiena qed nara sejra. Kull pajjiż għandu l-karattru tiegħu li ma jistax. Imma l-ħila. Ifhimni, ma naħsibx ta' Mario għax ġiġa bdew jibellawlu l-multi l-fizzo li jrid idawwar il-Kostituzzjoni u jiġi rib authoritarian bħal Putin u bħal xismuħaw bħal Viktor Orban jrid jiġi fil-Slovakkja f'dak l-ambitu. Zambilhom għamel sew għalli. Ġiġa bdew jattakkawh, jiġifieri ma naħsibx li. Per eżempju, ċajna kif taħdem din, kien hemm ġurnalisti, per eżempju, ġurnalist li tkellem kontra l-gvern, da ġifieri da ġurnalist. Da spiċċa laqqas jista' jiċċaqlaq mill-pajjiż isir bis-social credit points, laqqas jista' jiċċaqlaq mill-pajjiż, ġifieri da kull jekk tikteb kontra l-gvern. Ja, Malta ma nistgħu social credit points, għalfu Malta kellu programm madwarna, kien idur Malta. Għax ma qal xejn fuq il-programm fuq il-politika. Għax darba kita fuq il-Facebook għalli ma naqbilx lasu l-art Malti għal-barrani biex minn bċeċol ta' sadin, waqfu il-programm, mux iċ-Ċina di Malta. Le, ma ġi għalla bulloba ta' parsi demokrati. Ġiviri da. Mela qatt naqblu l-dittatura tsibhom kollhom kien. Jew inkella min irid ikun ħażin, anke jekk ikollu soldati armati bl-injam, jew bl-net u bit-tarki għadhom. Da, xorta. Allora l-għadda fidejn daw in-nies. Taħseb li tajba l-għadda fidejn daw in-nies, jisalvu jaraħ fin taħjela ċefen diħel u minn fin għadda minn fin ma x'tagħmel, ma tistax neħħiha issa. Nibħal meta l-Ingilterra kontra pereżempju l-ID cards.
Ingilterra ma jirriwhomx l-ID cards, Jien ma naqbex ma dik. Jiena qatt ma tatni fajn l-ID card jien. Għax qatt ma tajni fajn l-ID card. Jien ma naqbex ma Għal-Ingilterra għalu, le, tax dik tikser id-drittijiet ta' Għandhom ċittadin. raġun. Jien ma fimtix, ma fimtix. L-ID card, l-identity card normali. ID card ma tistax, Ingilterra ma tistax. M'għandhomx ID cards li. Passaport. Passaport, u iwa, mux Imma Aha. li ċittadin biex imur jivvota tiħu ID card u affarijiet, ma jaċċettaw il-ex l-Ingilterra, ma jaċċettaw. Ewan bata kollok bħalma jista' jkun ġara skost nis illegali jivvotaw. Jow, naf jien. Imma mux għalek ketnaj, da kollox għandu l-pros u l-cons. Kollox għandu l-pros u l-cons, ġiviri, ċittadini tiqot attenti fil-gvern ma jkollux kornuti bħal da. U rridu namlu differenza bejn dittatorjat u bejn nies li kollhom il-poter u jiżaw ħażin. Għax inti fuq hekk qed titkellem, ġifieri dak huwa differenti mid-dittatorjat. Imma rajna x'ġara sentejn tlieta ilu kif intuża l-poter mill-Ewropa li jekk inti ma tieħux li rridu huma inti ma toħroġ, ma ssiferx, ma titċaqlaqx, ma tmurx law, ma tmurx lem u xnafien. Ġifieri din U wara xħolqu għax kien hemm anke Malta stess innuhom minni personali ma ħaddux il-vaċċin. Kien hemm min waqaf ikellimni eżempju. Ma għal biża. Mhux hekk għax dawru n-nies kontra xulxin imma ara llum il-ġurnata. Ġara ħif fil-nazzizmu dejjem ġara. Ara llum il-ġurnata. Illum Illum il-ġurnata tista' differenti imma. Power. Illum il-ġurnata n-nies jitkellmu differenti anke dawk li ħadu l-vaċċin għalfejn ħafna minnhom għadhom isofru s-sintomi. Ejwa, mhux inqallu inti over 60. No, it's too late imma. Biex ta' xaq kellha fi Mario mi kallem da spiċċa kemm xi tlettu koma. Tatni rasi ju jien. Ma dik il-problema li tkun naġa, digi. Imma meta tara meta jbażżaw. Iġilhom ekku. X'għamel? Ekku. Imma Ma tista' imma nista' taw Inti tagħmel il-fier, il-fier ħalli Il-problema kif il-problema ma ssiferx, ma tiċċaqlaqx, ma tmurx law, ma tmurx lem, ġifieri inti ġejt restrett. Żgur. Ġejt restrett. There was the point, supermarket ma stajt mu. Ġifieri għalhekk jiena bbażżawni dal-politikanti meta jkollhom ċertu saħħa f'idejhom, għaliex dawna ġewet nejku mill-medicina ġent nekum kollox. L-importanti li timxi ma l-regoli bdew jagħmlu huma liġijiet huma jagħmluhom, ma jagħmluhomx it-tobba. Imma nista' Dew jimxu fuq il-ħobb dew jgħidu ġili qasmu. Jien naħseb dak. Ifhem, għax għawet niġru, ismawni. Kiku tafu regolamenti li kien ikun hawn fiżmien il-kavallieri meta kien hawn il-pesta hekk. Tal-waħx, Mal-pesta l-pesta. Le, imma ġifieri bażikament ġifieri ta' dejjem hekk kienu dal-affarijiet. Emmenti li naħseb li qed jipprova jgħid Mario sa ċertu punt anke Sabrina. Li ġol Ewropa da ġara li ta' parsi ngħidu li ħafna libertà u hekk. Da m'hemm fil-verità ma ħax il-vaksin. Li kieku ma tkunx mentali b'saħħtek. So ġiedi tmur tagħmel. Għada letteralment ġabuk inti. ħabsi, ġo darek u għas tista taħdem. Imma xa tagħmel xi ħaġa. darek biss ġo pajjiżek. Għas tista dik. Issa jien nemmen li test case għax jien nemmen li kollox jagħmlu biex jaraw in-nies how they react. U naħseb ir-riżultat kien li n-nies il-maġġoranza kienu naċ dik hija l-verità għax jinħalli ħuda. Hemm aktar l-ħdura li kien hemm ma marix joħodha. Jalla tmut, jalla tmur l-isptar ma jaqdukx. Ma tistax tiġi jenna f'eżempju. Folderi, enti kien hemm dak l-ammont, għal dak iż-żmien ukoll il-hate speech spiċċa. Għaxin illum għal-ħażem mu ngħid ġaħad. Kontra, xiex kienet, kontra, kienet bil-kontra. Jek t-protesta fil-gazzetti, miktubin. Dawn ħarġu protestaw, għara naqra dritt tal-protesta huwa dritt fundamentali da fil-Kostituzzjoni. N-nies bdew jgħidu, dawn ma ħarġu protestaw, dawna ħaqqom il-restawhom, użaw il-body cams biex t-restaw il-dawn nis ħarġu protestaw. U l-forkaw, ġifiri, kien test. 7 sena ilu, għaxen nazizmu, u bdew il-sentiment, all-right, mux l-istess, imma l-istess. L-istess, kieku kien għamil il-gvern. ħarex. Prezentaturi fuq il-television jgħidu l-ek jien għandi dritt ma nirkebx fil-lift ma. Mxaħat li mux vaċċinati. Kbira. Le, ma jiena kien ħadd il-vaċċin, u dak ma ħax il-vaċċin, u ngħid isma' jien ħadd il-vaċċin mela ħu paċenzja li setla miegħek fil-lift, hija biċċa tiegħek hu. Ma minn dar ifarrequnix. Ma mhux se toħloq dik iċ-ċerta, ma jekk bniem jibża. Għada jibża dan ma konniex nafu x'hemm verità wara l-istorja kollha. Waħda minn tal-aħħar mill-medical professionals ħanajt
li ħadd il-vaċin. Fl-aħħar Jannar ta' 2021 ħadtu. Kien hemm kelli kollegi taħdimx miegħi aħdem ma dak ix-xift, għamel li trid, imma miegħi tieħux għalik. Jew toqgħodx ħdejna fil-break, jiġifieri kienet anki ġol isptar teżisti. Da jista' jkun test case. Għala, biex jaraw n-nies, kif jaraw n-nies. U daw għalek il-social credit points, per esempio, ċajna, tmur tara film, jekk inti, per esempio, għandek ħafna punti, jitfaw fl-screen ek fuq, u jgħidu għak ma dak mill-lerja, Kieku ismu kollum kienu. U maċċina, ċina, ma fux għajxu motiħu. Le, pero għalli ġara naħseb jena. Dak bħala apprezzament kemm int. Le, ma naħseb jena kieku fil-ferita fil-żmien il-Covid. Il-gvern. Ħarex list eżempju jgħajtara daw in-nies ma ħadux il-vaksin. Testaw tamlulhom li tridu sarra ħrasek bħal żmien in-nazzistin jiġri. Kienu joħorġu n-nies morru qtluhom daw. Ridu jarrestaw dawn. Ħajmardun. Dawn ridu jarrestaw. Hekk jgħidlek is-sefirni. In-nies kidbu jarrestaw. Jien niftakarni fit-21 ġejt out Slovakkja biex naraw il-familja whatever. Ħalt l-Slovakkja bla problemi ta' xejn. Ħrixt minnaw bla problemi ta' xejn. Dħalt Malta il-qażiża dinja. Kju nies jiċċekjaw u jiċċekjaw li għandna l-vaksin kollu sew. U jħallu kollha ġo xulxin ħadd imrat iktar hekk hemm xi ħadd marejtu. Dik ix-xjenza. Jiġifieri dal-kju kollu u kulħadd ġo xulxin. Imma all right, laqwa li qed naraw il-karti, laqwa li daħħalna 4 bażus li jaħdmu l-airport biex jiċċekkjaw il-passaporti. Li ma dik kien għalija periklu u li naħseb endonaw il-politiċi. Però l-Italja għamlu għar minna. Għalija, mux jek, ovvjament, kien hemm pajjiżi għamlu ħafna għar minna. Imma jien il-periklu għalija mek għax daw endonaw l-nies dbella l-om li trid. Għax jien l-iktar ħaġa li jumbat. Kważi kważi. Skuża meta tjuru fuq television 10,000 tebut. Kamox, tagħmel int ma propaganda. Ma propaganda. Hija ma propaganda. U tittarax kien hemm ukoll fit-twiebet. Kelli ħbib tiegħi tal-età tiegħi minn speċjalist tal-koma għamel xari minn biet x'nagħmel. Imma bħal kull ħaġa fil-bidu tkun dejjem saħħetha ma ħadd ma qed li ma ġiex hekk però. Però jgħidu li faqgħu apposta biss minn Trump biex kitru. Ejwa dik jista' jkun waħda. Għax vera ċina imma l-business kien Amerikan. Però fil-bidu fil-bidu ma tajt ort il-ħadd, anzi jien fil-bidu. Kontejs ngħid ifhimni billi toqgħod jien naf ġimgħa tgħid li ta' ġewwa xahar. Fuck it. Tagħmilha imma mbagħad anke fiex jien l-ikbar ħaġa li ma stajx nifhem u tara n-nies kif huma kontrollati. Evventaw qalu dal-ispeċi ta' vaksin li vventaw. Tieħdu inti il-vaksin għalfejn tieħdu mhux biex jipproteġik. Mhux hekk. Imma ibża minni la ma ħattux. Ma nax il-Madonna. Ma xattu tagħmel vaksin. Qed titmur l-università da titmur imma il-maġġoranza tan-nies xorta baqgħu jemnu da li billaħa vaksin 2, 3, 4. Imma dak li ma ħadux dak ħajmar. Imma tista' tkun ignorant iktar minn hekk għax ignorant. M'hemmx kelma oħra, m'hemmx diskussjoni, ignorant trid tkun. Jaġa xi ħaġa oħra illi jiena hemmhekk nibqa' ngħid għalfejn kien hemm il-flus involuti u l-vaċċin ifisser flus l-aħħar mill-aħħar. U mela. Jekk inti li kieku inti qbad min kellu l-immunità u sa jipprova għax kien hemm testijiet. Fi żmien satejn inti it-test li inti għandek l-immunità għall-marda, ġifieri ħatta il-marda. Imma meta ħadd il-marda inti żabbejt l-immunità. Normali, dejjem kienet fid-dinja kemm ilu il-bniedem. Il-bniedem dal-aħħar kemm hija il-vaċċin ġie mela. Jekk inti kont imjun, inti kellek titwarrab. Għax inti ġa jarfu ġismek il-virus, mela għalfejn ħantik vaċċin ieħor fuq biex ġismek jarġa' jaraf il-vaċċin. Għax jekk ġismek jarfu, mela l-ewwel hemmhekk indikazzjoni għalija. ċara. Illi inti li vaċċin. Bienek naħseb kien hemm taħwit. Ma ħalli għadi. Imma bil-climate change għal-vaċċin. Imma għax kellimna fuq crowd control. Crowd control, le xi ħabbar climate change. Ukoll. Isma' jiena naħseb li l-politikanti jużaw kull skuża tajba biex jikkontrollaw in-nies. U naħseb anke tal-climate change hija storja oħra. U għalhekk li kamera sma pariklu biex jikkontrollaw in-nies u dil-biża Mario,
daqskemm ma semmejniex illi anki l-pannelli tax-xemx jiena għandi pannelli tax-xemx wara 10 snin se nagħmel bihom daw. Daw iridu jinbidlu. Decommissioning goes go. Fejn ħanarmihom? Se nagħmel bihom. Jiġifieri. Issa fuq din, fuq il-green, dimanda oħra. Fuq il-green energy, Malta, l-iktar l-inqas pajis li tuża il-green energy. Ma mhux bel-fors. Jekk mhux qabel l-aħħar. Barra fl-amministrazzjoni tal-pajjiż. Mela Mario. Kif tista' tagħmel green energy? Ma għandek fejn, per eżempju għandek il-reverse osmosis. Ejwa, hemm xi Aspanella waħda. Ejwa, imma jekk dal-gvern iddeċieda dal-pajjiż jekk jista' jkun jibni kull ċentimetru li hawn u 4 tiem oħra anke ġol baħar. Kollhom kien konkret. Imma imma għax m'għandniex policy. Pereżempju għandek policy sempliċi. Bajja probabbli. Imma għandek policy. Imma tarax ix-xemx. Għandek policy sempliċi biex kulħadd ikollu l-panelli, kulħadd ikollu l-panelli, mela inti għandek il-postijiet pubbliċi, reverse osmosis, in-naf ground tal-futbol fuq it-tindu tal-ground għalla kemm hawn. Tajjeb, x'tagħmel? Aqbad in-nies daw kollha li għandhom il-flett li m'għandhomx bjut. U irħilhom. Iftaħ inti. Ejwa, tista' tagħmel investment. Fejn inti tidħol mal-gvern 50-50 u inti għatalek mill-kont ma jagħmlux commission. Mario, aħna nafu fiċ-ċert li l-Ministru u l-Gvern iktar moħħhom jara kif se jagħmlu biex jispjegaw kif taw 46,000 il-waħda biex tibgħat 4 emails billi biex jmexxu l-pajjiż. Issa għadu li jridu. Ma naħseb dik il-problema. Għax innovazzjonijiet. Kemm trid. Mhux li biss xejn ma sax. Għadilla taqbel l-aħħar fl-Ewropa wara Luxemburg. Eżatt meta taraw mhux f'dik biss. Kollox qegħdin mill-aħħar aħna f'kollox. Għaliex? Għax mhux moħħa biex hekk inti moħħok biex tiskarta flok biex taħdem. Jew inkella tkellimtu. Tkellmu fuq fid-dinja. Tkellmu fuq imma naħdmu biex ikollna pajjiż ta' kwalità. Osgo. Ħanlek minn kwalità. Mela għandna karozzi naħseb per kwota naħseb li għandna l-iktar karozzi fid-dinja. Bad naħseb ja slogan u l-ikbar kundanna għal dal-gvern. Għadna naħdmu għal pajjiż ta' kwalità. Pajjiż tal-qamel. Il-loġika hekk tgħidli li. Xi ħadd għandu jkun fuq are you being served? Ġab 4 tazzi ħdej xorxin. Imma l-ilma tal-ġifja ma mhux hekk. Jgħidlek ixorbu. Dek jgħidlek l-aqwa kwalità kważi ta' ilma li biex inkunu fer l-ilma tjib, veru tjib. Għax jiena niċċekkjah bit-tester. Tjib. Sanilu kien 1200 u TDS u issa qiegħed 800. Ħażin għadha ġifieri, imma tjib. Ma naqoddim. Jena anka ċilen uħu xawaris, biz ġolpu. Taħadit jak tal-vejt. Għax il-raħa ta' klorin lejk kollu Imma naħseb illi laqas qed nagħmlu sew illi npoġġu kulħadd fl-istess borma minħabba il-ċertu politiċi. Naħseb illi huwa ħażin illi jkollna din il-mentalità għalfejn għax fil-ħar mill-aħħar hemm ħafna nies jaħdmu maċ-ċivil u anke fil-Ministeri u huma nies ta' rieda tajba u li x-xogħol iridu jagħmluh fis-sens illi jiena ukoll pereżempju kellimna ħafna mhux huma jagħmlu għall-policy jagħmilha l-gvern. Iva, lejn bżu jagħmlu. ma nemminx illi il-politikanti. imma ma nemminx illi kif se tattixtaw. ejja, però naħseb illi laqasu sew illi ngħidu li ħadd mill-Ministri eżempju mu jagħmel. Semmili wieħed u ngħidlek raġun. Klejtik karwana forsi nara forsi. Mela kellek il-Ministru jmullek fil-kop tgħidlek għax da rridu inċentiv biex mbagħad tiġi pajjiżek u ssib li qiegħed l-aħħar fil-lista li tipproduċi l power station ta' d għandek karozzi per capita naħseb qegħdin l-ar pajjiż. Allura għandek it-tailpipe emissions. Konvinta li jkun hemm raġunijiet għalihom daw l-affarijiet. Il-modell ekonomiku. Tal-gvern biss tajjin għandna problema kriżi. Biex ngħidu kollox. Nitkellmu ħafna fuq. Malta l-aħħar li rajt fuq it-Times minn għalija 65 new cars per day. Mela allura. Musa niġġeldu ma' bizzi. Allura it-tailpipe emissions hawnhekk għandna problem bit-tailpipe emissions. U dik taf Popolin li għandna problem bit-tailpipe emissions. Però mbagħad Popolin kien hemm dak tal-era ma nafx ismu. U infatti jiena għaddab dati ċajta jew bis-serjetà. Beda jgħid
illi Malta Narja tajba. għandha waħda mill-arja tajba. Man, Dabbi. waħda, l-arja mhux ħażina qal, l-arja mhux ħażina qal, għax jekk tidħol tara, isiba pur. Essa dak għalu għax bada qabbel għal l-arja u t-neġġejs huwa differenti. Essa però, għal xi ħaġa, jekk mela l-arja tagħna mhix ħażina b'dan it-tneġġis kollu li qed nagħmlu. Mela allura ħaniġu fil-punt. Le mhux il-bniedem qed jagħmel l-affarijiet iżjena, għax hekk qed tneġġes da tneġġis kollu u l-arja tibqa' tajba. Mela xi ħaġa hemm Mela ħanġibu hekk. Ejja nneħħu climate change, naqblu ma naqblu teżisti ma teżistix. Però rridu naqblu żgur. Illi qed nagħmlu ħsara għal saħħitna. Il-vidik naħseb naqblu. Ara jien naħseb. Ġifieri karozzi żgur ħamlu ħsara saħħitna. Fejn jittestjaw l-arja nsom mhix tajba, naħseb wieħed ix-xemxija. Inti jew miexi. Ma temmen li karozzi u traffiku jagħmel ħsara saħħitna? Mhux ovvja. Mela qed naqblu. Mela naqblu. Minuta. Ħansaqsik u x'għand danser. Jekk inti tneħħi l-karozzi ta' combustion engine u ħaddaħħal karozzi bil-elettriku, m'għandekx tailpipe emissions. Naqblu li hemmhekk ħadd naqqas l-emissions li ħeġin mis-silencers? Mis-silencer, mhux xorta power station Ma oħra. xorta ħad titfaw x'imkien ieħor. Ħadd power station oħra. Imma l-power station tu bifija taħdem bil-gas ma taħdemx bid-diesel. Mhux xorta ħaddi daħ noqogħdu. Issa jekk misqalli ħadad cable ieħor għalli ħadad cable ieħor misqallija tajjeb allura aħna ħannaqsu l-power station ħataqpa fejni imma dal-cable ħajservi biex tiċċarġa karozzi bih. Mela inti ħatnaqqas minn Malta għal menu s-saħħa tagħna sa tgħidli xorta d-dinja m'aħdem differenza xejn għax flok iddaħħanaw ħaddaħnu sqallija mela naqblu. Imma għalmenu Malta tuħu l-vantaġġ. Tajjeb li mlix ħanieħdu l-arja mlix tal-fjum sa' diesel. Ġifieri dik vantaġġ lejn is-saħħa naħseb. Ejwa, ma ħanejlek imma eżempju jiena di. Kont qed nsemmilek ix-xemxija jiena. Jekk tmur tieħolha jien naf fejn jikkalkulaw l-arja li hemm tax-xemxija hemmhekk. Kollu riħa ta' dranaġġ u dranaġġ taqsam. Istaw jgħidulek tajba l-arja. Allura xi jien naf qed tikkalkula ħaġa toilet għax kważi ġo toilet daqas it-toilet. Ma inti naħseb particular meters, naħseb. Ejwa, ma allura mhux hekk allura raħat dranaġġ tajba. Għandek il-matab, xu darba għallu li kienu għal-uħ. Dab kolħat jaddim minn baħar iċċaq. Ir-raħa li jkun hemm ġieli. Uħħat mot. Organi, mux jgħal għadek tajba, għadek arja tajba, xorgan. Għalfej, għax il-matab snin u għomor jarmu fi ħaddoċ, illi daw il-gas issa dilej minn fejn. Ma jużata, xistajt l-ma jużata, ma ska ħajdum tija l-gas. Zgur id-dum tija l-gas. Kont kamu. Kem tafaw, jgħat ma kellna riċiklax tajjeb. Taf xini ma ta' jkun hemm inspection minn barra. Ma jkunx hemm irwejja. Ma jankunu fer, mhuwiex tort ta' dal fil-matab mhuwiex tort. Da nifhimni. Da jenna ovvjament. Għax da ma mex id-dinja. Emment, jien moħħa jikkonvenċejna għattu ħadd. Jekk da ġapaw 200-300,000 ruħ oħra jaħdmu. Ma jeġiex jaqgħod jipretka li huwa favur da. Lej konna ambjent aħjar. Ent l-ewwel ħaġa li trid tagħmel. Tnaqqas in-nies biex ikollok ambjent aħjar ma ġibhom iktar. Naqqas in-nies jew taħdem policies tajbin. Ara, etnej li huma, ent ma jistax ikun ġo pajjiż diġà overpopulated. Dak aħna konna overpopulated bil-Maltin diġà. Kenna problema. Jiena kif takar dejjem aħna dejjem l-iktar. Dejjem l-iktar problema. Missab tal-lokali. Ġiblet 300,000 ruħ oħra. U bnejna kollhom kien bnew lukandi flettijiet. Imma s-sakħatana, għax issa nifqu fejn aħna, at least, imma tmull l-ura. Diffiċli. Was impossible, għafħad kissa l-ekonomija fuq sispet. Mela l-ura, għal-menu nifqu fejn aħna. Jien nemmen li xaħat trid ikollu l-kuraġġ ġo tal-pajjiż sewwa. ċet jaffettwa l-ekonomija, għalli xinra. Mux jekk għandek il-keri, anka kiextru ftit. Et niklu minn ġewwa, dik li tiġi. Jena l-ekonomija, dal-paroli dajjan, jien safejna fina l-ekonomija nafa. Kemm il-pajis kapaċi ġib kapital minn barra. Mala, mux jekk. Għax jena nikribina għandek. Let's go, mala. Tibni l-dar. Mux jekk. Jien niftakar il-Lino Brigurjo jgħid darba. Fin-1971. Għizmin kien pjuttost pro-Labor. Għed, meta jkollok gvern, xkont bdejt naħdem, da jgħet isma radio, meta jkollok li jistrija fuq
fuq il-bini, fuq il-bini. Ġewwa. Fissa li fallut m'għandux ideat. Inti għandek. 1971 smajta, di bqajt niftakara. Ent U vera! Ħanejlek skoqqara skont. Għax inti l-gvern irid idaħħal flus minn barra. Mela, inti tirriċikla jekk għandek eżempju kif kellna tal-gaming. Id-Devin Biscuits u Kif kellna tal-gaming. Balla kumpaniji. Tal-gaming. Ġabhom mill-Ingilterra, u rajtu ġabhom Ma l-obbligu mill-Ċina. fi għandek il-gaming, għandek Mela, prova l-gvern. Le. Per Sigma. Le, ma eżempju tal-gaming, inti. Tal-gaming xi ħaġa pożittiva, x'inti ġibt il-gaming hawnhekk, sewwa. Da. Pozittiva, pozittiva. Moralment. Ma s-sat netkellmu ekonomija, biss. L-investiment. Issa għandek bordel tal-ħab, u għatajt li huwa tajjeb. Emma jekk ħanitkellmu fuq l-ekonomija, dik hija xi ħaġa tajba. Daħħal flus minn barra. Foreign investment. Anka s-sata tafx bil-Ingliżi għed tajba. Ma s-sajja ħanqodu fidni. Jena li tibni ekonomija għax iġib ħafna nies biex tikrom id-djar u fl-supermarket wieħed għandek 100. Mela, mhux hekk ma Jekk li titgħid li jiena ma nafx. Kollu stress Ma fuq nibgħix l-infrastruttura. l-ekonomija, imma jeta l-ekonomija b'saħħitha għax għandek il-flus qed iduru, għad vera tiduru l-flus. Mela. Mitruħ, qed jixtru iżjed il-flus iktar qed iduru. Tiduru iktar f'idej Amma nies u dan. Kull min kellu d-dar tan-nanna u bietet issa waqqaħħa u mela fless, veru saret. Imma dik ekonomija, fejn se Le, miex, għax inti ħanejlek, enti da. Tarkom kontenti għalissa. Ennies li nexxielu jġib il-Labor daw l-aħħar snin. Sewwa, u ma nies li sfortunatament jitħallsu ħafna drabi irħis. Għalek, Nofs il-paga. Mela dik hija l-prova Mela. falliment. Mhux hekk, nofs il-paga. Inti mingħajr dan nies Titlaq barra. tittihom bil-frosta Mela. u traqadhom fil-kantina mhux l-ekonomija għalhekk. ma timxix. Le, konna ħriġna minn hemm, morna Reġna l-ura. u ġejna morna lura. Erġena morna l-ura, u. Le, ma foltri dak li qed jiġri qed tikol sewwa tgħid int minn ġewwa mbagħad. Illum kombinazzjoni xerjajt mamel kim dal-ħodu. Storja ta' barrani tefa' fuq expats Mala, mhux jgħidha Malta. min jaf kemm hawn minnhom dawk. Il-boss tiegħu għatalu ħanajdlek eżatt. Xar paga għandek hun. 32 hours mill-paga. 32 hours mill-paga. Training purposes għallu. Għax protesta għadu jiġri wara l-flus da. Għadu jiġri wara l-flus. Meta mar id-DIR għallu sorry, we cannot do you anything. Għax inti qiegħataw mingħajr permess. Issa Ejja nira diħora per eżempju. Ma nistax jgħu ma d-dinja kollha emigranti illegali. U dawn l-om legali. Sorry ta' Ma mhux kif il-kelma legali b'daqqa Tamla waħda saret legali. fisser legali. Jistaħat jispjega jeli. Allora tihom isem ieħor. U dilek tal-li gergru minna n-nies barranin li ġew legalment. Infatti l-għom Għalix jibbutaw il-Trump. Għax il-Messikani. ċet jgħaddu għosb jom. Bil-Messikani li għat jiġu legali. Innotaw il-kelma tibidlu għaf movement tal-persuni. Ejwa, u mux jgħak u mux Ara. Imma jena meta għandek l-ekonomija mibnija propju fuq ekku. Kamon, ma nistax najda Min għed igawdi? L-ekonomija vera b'saħħitha. Min għed igawdi? Mill-immigranti li dem, min għed igawdi? Min għed igawdi? Mux kolħat tu, b'nazzjonalist, laburist. Għed igawdi kapitalist. Kapitalist, mela min. Alla min jaqbillu. Għasallu kapitalist. Owija. Sfruttaturi. Sfruttaturi. Mux kapitalist. Kapitalist. Kapitalist dak il-bniel, mi għandu kapital u jinvestih. Mux minna għanna Mejed bil-ġoħ għanna jotuħ l-ħara li għatintik tikoljen. Illum kellna kas fix-xajta da. Wieħed bnidem, wieħed irreġistra 2000. 2000 ruħ. Għaw xie 60 għada ta' aġenza. Mela, ma parti da, folder irreġistra fuq. 1000 minn għalija u 900 ruħ. Jek tara minn qed imexxi dawn l-aġenziji. Ma xienu, mux jaqra. Le, folteri. Trettara dik, u mbagħad daw in-nies. Biċċet minnhom imorrulek fil-medja u xi ħadd jitkellem jgħidu razzist. Razzistu. bil-forsi rrit jgħarek razzist, għalfejn, għax u l-agenda tijaw, l-ikel tijaw, l-ikla tijaw, ġej minn hemm. Il-kapitalist, l-istrutatur, bet nejdu, ix jaqbillu? Jaqbillu
jaġevola x-xelluk estrem. Ħallila jaqpa Ejwa, n-nies. jien għal-kulment asnaf kemm darbet għettulhom u għalek ma mhux il-protesti tagħhom jien għax l-ikbar ħabib tal-kapitalizm bla skrupli huwa x-xelluk estrem. Għax inti meta tgħidilhom daw, aħna ma nemmnux f'borders ta'. Enti daw mallet naqqasilhom id-domanda tan-nies, da waħdu ħajkalma. Bux ħajibni għax da ma ħajqot jibni biex ħalli l-flettijiet vojt. Mela qed immur protesta biex naħabba l-ambjent għax l-ambjent ma dux jinbena u l-ambjent jinbena l mbagħad naqbel ma li jkollok influss 400,000 ekstra tal-sira 400,000 sira sa tlakuma. Sira 100%. Ta' 400,000 oħra. Għaxentek tal-li għat-sviluppatura. Jekk inti għax għandek ben xelluki, għanna jidu, jekk inti għandek ben xelluki, li qiegħed daħħal 400,000, għal-min qed iġi għavola, il-kapitalism minn skrupli. Mela allura mhuwiex gvern ta' soċjalist huwa gvern ta' kapitalist. Ma laqqas l-NGO u x-xellukin, qas jafu, jenna nemmen għax tok ma jafux kif taħdem l-ekonomija, mhux għax mhumiex forsi ġenwini f'dak li hemm, enti mor kas estrem, voldri mhix ħadd tiġri u għena wajja l-ħares tiġri. Gvern għada jgħid 200,000 li għaw ħajitilqu. Taf kif jinżlu l-kirjiet? Żgur, mela. Ġus l-ewwel. Nofs il-prezz jiġu, kollha kemm huma, voltri dejjem demandu supply. Essenti li tmur ix-xejjer il-bandi raw tintrabat massiġar u ma nafx ma tagħmilx. Tgħid għax jien kontra l-kapitalistu, kontra l-bini. Enti ħabba fejn qed jiġu daw. Għax enti. Popolin kien. Eżett min kien tal-Labor. Jella mhux Clint. Clint. U bat għam Carlos, ta' graffiti, għallu inti toqgħodx titkellem kontra Barren, għax suppost xelluki. Mhux sawa għallu. Ġifieri sentiment. Ma jafux, jew ma jafux x'inhu ma jagħmlu jew insomma jkun hemm aġenda oħra. Sens komun. Enti l-bini jinbena għax qed jinkera. Ma law xi bl-aħħar qod jibni l-flettieb biex iħallihom vojta. Biex tħallihom. Mela l-ambjent, nġurnalhom mill-ambjent, le? Mel, kinti l-program siħi semmi l-overpopulation, ma minna l-oħra taqbel li ma jitilqux. Mux qed isir kollox gradualment, hekk isir kollox f'daqqa. Issa tiġi xi elezzjoni taw jagħmlu xi kummedjak voldi għax daw biex jippruvaw għall-voti. Melkim, jien naħseb li waħedhom ħajibdew jmorru jekk da eżempju bħal każ li x-xer jgħid miegħek ma tħallas. Ejwa le inti għandek diġà. Ħajjgħid insħabu isma, tersqux lej Malta, għax Malta Jesfruttawk. Fil-fatt hemm ħafna li għandhom ir-refugee status eżempju. U koll iridu jitilqu minn Malta. Qed jgħidu hekk għalfejn. Għax qed jgħidu. Le, ma pereżempju jiena naf tnej li jixtuq jibqgħu Malta hemm wieħed minnhom ilu Malta kważi 12-il sena. U ma jridux jagħtuh il-ċittadinanza or whatever. Allora, mela da qed jgħid li mela jien inni il-12 sena nħalla 16 u nejn kemm jista' jkun anke lill-komunità eċetera eċetera. U Malta qed tobżoq li f'wiċċi. Biex hekku. Għalfejn, sa da minnu pereżempju mill-Lebanon, ġifieri bħalissa assista. Mala, dak minn tant, Madonna. Ilu tapaw il-bala, Madonna. Jaħdem. Inti qed issemmijek. Għax beda jaqla l-flus u beda miex il-qoddim. Dak jaraw demonju. U ma rridu l-slaves. U ma rridu xinti gbernaqa u telħaq level. Fil-fatt. Sabrina, inti qed issemmi l-Lebanon, jiena kuġinuwi Malti. Miżżewweġ Lebaniża. Kien joqgħod il-Lebanon. Meta kien sar dik l-esplużjoni ta' wissu, daqabat ippakkja l-familja għandu tfal kbar, nannu jiġifieri għax ikbar minni jien għandi 50 u għandu 70. All right? Da, bintu marret l-Emkast. Malti. Bintu passaport Malti. Ma tawiex il-daw l-istipendju għax miex imwilda Malta. Għanza ħalla għad mur skola, jenna f'maqqasa mur skola. Għanza besa ħarset, kważi. Ma ġurx tħallas. Umbat emmin Phantom Jobs u jħu 70,000 fis-sena. Ma ħeja, badat lej ma jizja. Jena biex namel emailek.
U jien stess jiġifieri kuġinu jgħidli kieku nista' nitlaq lejn il-Lebanon nitlaq għax bajt Malta. Esma, l-esemmet Sabrina u anka li għat semmi di. Għaw problema kbira li għandek ħafna nies. Ilhom hawnhekk. 12 sena jew iktar foldri daw. Integraw ma kellhomx problemi mal-liġi, iħallsu t-taxxi u qed jitilqu. U flok qed inġibu. Jew jitilquhom Melkim. Ejwa, jew jitilquhom insomma, ma jitilquhom bil-polit. Emmenti. Le, bħal dak il-hairdresser ta' Amru. Enti problema meta bil-Malti tlift nies li qed jikkontribwixxu u minn flok iġġib nies li jardaw mis-sistema. Għax da miskejnek xi ħaġġi hawnhekk bil-minimum wage da. Sewwa. Bolla ħallas ftit, taxxa ma jħallas xejn, imma qed jużalek l-isptar, public transport b'xejn, hekk ikollu tfal jibgħathom l-iskola b'xejn. Tista' tgħid lil pajjiż jien x'qed jigwadanja minn hekk. Jiena dik li ma nistax, jiena li ma nistax, ma atlaqna mis-suġġett. ħriġna mis-suġġett. Għalfejn nagħmlu hotel li. ħriġna ma ħriġniex, għax il-problema huwa l-ambjent. Nimpjega ħafna Filippini u Indjani li daw flusom jibgħatu. Però għalkemm qed ngħidu li ħriġna ma ħriġniex mill-suġġett għalhekk għalfejn. Għax inti aħna qegħdin nġibu daw in-nies minn barra u qegħdin kisru l-infrastruttura fl-aħħar mill-aħħar qegħdin kisru l-ambjent. Ġifieri il-problema hija hawn Malta, għanedu hawn Malta. Illi aħna kbirna ħafna bħal popolazzjoni l-infrastruttura ma ħsibniex għalija. Ħanajlek Malta aħna għandna problema u di ħassa ħadd ma bx qatt ma smajt ħadd iżemmija. Aħna żgħar. Għana ekmur l-imdina tħaffer taħta issib l-imdina ruman. Mux bħal patti uħor bena beltaw umbat wara bena beltem. Aħna ma nistawx namlu dal-affarijiet. Aħna nistaw nibnu bis. Fuq dil-bicċa art, ekmur għallija, kontu. Mala, ma t-spicċa għattu. Ma tiswa xej, għajmin tiswa kwart. Askwart. Postijiet l-Italja, jem l-Umbria, għajt imbella l-istess press tal-posti għaj. Imma l-Umbria għandhom l-artu, l-Italja għandhom l-artu. Għanna bicċa art zaħira, u peress li zaħira, dina bħal beta, demand and supply, tiswa eżjed. Ma aħna naraw l-ambjent fil-kontest tagħna, allora l-iktar nibżaw għalija, għax aħna naqsek. Eżatt. Għalhekk iġġennata u ma nafx minn il-Madonna ġietu ġora sodi. Leġo pajjiż li diġà huwa okkupat b'ħafna nies iġib iktar nies. Mhux il-modell ekonomiku. L-aħħar ħaġa li kellek tagħmel. Il-modell ekonomiku kien il-modell ekonomiku. Dubai, eżatt, il-modell ekonomiku kien Dubai li magħruf bħala ċ-ċentru internazzjonali tal-kriminalità. Please, Dubai għalhekk magħruf. 400,000 id-neħat minn 100,000, mhux hekk jgħidu il-modell ekonomiku minn 100,000. Mela għandna infrastruttura laqas tiflaħ għal 200,000. Jena do kifini. Ħadmet finanzjament? Ħadmet. Finanzjarjament. Xi darba konna minna full employment. Żgur. Full employment u surplus. Volder bit-taħwit kollu li kien hemm. Imma kollox Forest, short, Nirranġaw l-affajt li nirranġaw aħna. Data għandek zimel bil-karozzin. Il-karozzin ma jiflaħx 10 minn nies rajtu 30. Issa miexi, jorat miexi, imma f'daqqa waħda sebbek jisillek il-fus. Lem u fus, lem u jaqlek il-karozzin. Għaxa bħal imutlek iż-zimel. Għaxa dak iġilek, plenalment, jaqtollok iż-zimel. Ġifiri dal-modell ekonomiku li sejrin minna l-infrastruttura tissaxħax. Għala li kiku gradualment zidna n-nies bil-mod un saħħaħna l-infrastruttura, drainage, kun tajjeb, għandek il-mata, kollox, sparijiet ikbar, mux it-tuqat fil-kju, kikun nisma kellu xigegru. Naħseb għasjenta xaħna kena ċarm, naħseb dal-pajs kellu ċar ta' ċarm li tlifni għal-dejja. Tlifniħ. Le, bla dobju, dik entila. Pero xorta nibqa nemmen jelli iktar ħafnar di l-administration mill-li ta' Muscat, ja? Nesta forsu ma laqbu. Ma l-modell mill-emċi, ja? Ma kompliħda. Da jow ħajibda. Mux jizidu jgħamil. Mux kompli. Le, ma lax jgħamil, ma inti ħat meċċej. Il-reversja. Iva il-reversja. Tal nis bil-ġuħ. Xie il-reversja? U billi tlaw il-nazjonisti. Ta' se biddaħaj il-reversja. Għasandi dubju. Impossibli il-reversja. Da' sek. Iktar ma tgabru, iktar impossibli il-reversja. Ma xi darba. Pero Mario. Mak naħseb jena kidur l-impressjoni. Melkim qal illi Robert Abela kontinwa fuq
ta' Joseph Muscat. Il-logo tiegħu hekk kien Kontinwera. jikompli wara Muscat. Infatti, jinsa dak iż-żmien kont għadni involuta sew fil-parti, jiġifieri wieħed kienet Fern kienet qed jipproponi bidla radikali li qaċċat in-nies. U l-ieħor kienet kontinwazzjoni. U l-delegati jażlu kontinwazzjoni, jiġifieri għalhekk baqa' għaddej fuq li beda Muscat. Ġifieri il-problema tal-multikulturalizmu u tal-problema ambientali li qed niffaċċjaw bħalissa ġejja mill-kamp sfortunatament mill-kamp li beda Joseph Però Muscat. mhux biss naħseb Mario, anke l-mentalità li noħroġ bil-karozza. Bizmi nazzjonalisti, Il-modell ekonomiku bdieħ le, imma barranin Malta. Jina il-hotel specialment. Għaxena niftakarni ġifiri anke. Meta kelli x-xogħol. Għamen waiters u da. Għax Malti ma l-xaq bulħat, kienu diġa bdew li ġara li da naħseb xam manduna. Nasgħol, jgħallak ma lejwa. U splodija. Ġifiri, ma waħlux naħa waħda bis. Le, però biex. Għamma biex jena lija biex najt kollox. Voldri l-istess tajjem ma naqbiex 100% mal-modella ekonomiku li għamlu, pero għalmenu xi forma ta' proġetti kapitali u hekk kienu qed isiru u jsir b'xi mod jew ieħor. Daw l-aħħar 3 snin erba' laqqas bankejna ma jagħmlu sura. Vodri ġajna morna. Vodri jisu dal-gvern ta' Roberta Bela. Ħal-ħażin li kellu Joseph Muscat u l-ħażin li kellu l-amministrazzjoni ta' Gonzi għadhom f'daqqa. Għax inti qed tgħid m'għandix planning. Maħna planning ta' xejn. Lajt tal-għada. Għalmenu Joseph Muscat. Kellu planning. Mux planning mawx. Inċentiva ma. Imma stanna. Issa minn Aw, nazjonalisti. guys, rixtu mux mis-sujġet. Għaxan l-ambjent. Issa il-cables, tajjeb? Għed jenqalaw it-toroq. Mux għabbarti mill-ambjent kif maħreġniex mis-sujġet. U ma ġabu. Min fenġija? Maħna kemmu fuq Malta. Il-problema mux il-cables biss, anki kif tibnu Malta. Dik mhux oħra. Bil-bricks. Dik oħra. Liġiet Ewropej. Liġiet Ewropej illum. Ija, dik għandek il-liġiet Ewropej illum rridu li l-bini jinbena bla isolation. Ġifieri dik oħra li BD. Ġifieri dik oħra. Rridu issa mhux hekk, issa rridu li l-bini anki esistenti inġibuh għal-carbon zero. Ġifieri issa l-ewwel dik oħra. L-ewwel nħallik tibni ħażin. Issa rridek, inti li xtrajt, terranġa biex tiġi karbon. Il-bini kollu li qed jinbena bħalissa. Kollu ħażin. Kważi kollu. Kważi kollu. Għax ikun hemm ġieli tara xi advert. Għax hawn min. Aħna din mal-regolamenti. ħatwaħlu, il-gvern hawnhekk ilu jaf biha din. U mala mhux jekk. Allu lax Konna għamilna programm darba, u kellu dik da jitnej letteralment. Bizzażaħ imsiegen li jixxi l-ewwel darba da jissalla palhom sa 60 sena. Da ħajaddu 5-6. Għandek 30,000-40,000 spejjeż biex tixxi l-lajn ma tal-Ewropa. Jo mult. Jew il-multi. Mhux multa ma ħalli. Ma kollok min jara. Ħalli tikrim ba. Ejja tiġi biex bieħ u jgħidlek isma' Ma tistax bieħ. U xorta, ma tistax biex Airbnb, xorta ħajkollok tistaqsil il-neighbor. Issa di oħra tal-Airbnb. Ma dika. Qabel ma tbieħ ma jien qabel ma biħkejt id-dar Malta, kelli nagħmel ġid persuna biex tiċċertifika. U rridet tiċċertifika. Energy performance. Waħed xi 2,000 euro bada biħħed. Emmessa dak ħajġi iktar diffiċli. Inti trid ikollok l-isolation double glazing pereżempju da kollu. Ma l-aqwa importanti li etika 10,000 dejjin omlok tada. Mhix voldriti omlok xejn ħafna drabi. Sedam xi grants? Bata basi għamel dejku. U bat narġa' nagħmlu li jidħol l-ambjent, u bat narġa' tittaġa tkisser u tarġa' tarmi. U għarġa' armi. U għadġa tgħid nibża l-ambjent. Tibża l-ambjent, mhux tibża l-ambjent. Inti tibża l-but. Mhux tibża l-ambjent. Sorry? Jiena li di tal-grants gimmick. Mela nagħti grants fuq l-insulation. Imma probabbilment il-kumpanija tal-insulation tkun qed tagħti
grants minn taħt lill-Ministru ħalli jkun jista' joħroġ il-grants ħalli U ma l-ġinu. it's a circular economy. Jena dal-axħar Fjera id-deċidejt. Jien dal-axħar id-deċidejt. Flows. Id-daħħal reverse osmosis. Ah. Id-dar. Għaxan bħabdi tal-flix kien. U mat biex trajta, għalli dajtu jomlok l għal-gvern. Dak tajjeb jien. U ntan il-formula insomma biex niblija. Ġvien kelli prasi, mux kolla, ma għal sedik parti tajja l-ura gvern. Ma b'kem ġiet 600 euro. Mela online, ma jistax jidħol mux tajba dan il-valu del-number tijak tal-ID card. Stija mux bħala tal-ID card. Mort ħal-ormi, għapedi ħal-ormi. Kellu għatna mela bedejja, insomma, għalli għax kultant s-sistema. Fl-axħar, għatlu smartina fil-fatti diviristani jħu. Għalli għax bedejt ħafna numri, fl-axħar id-dien, għalli għax bat kappjata sa 100 euro. Mela jien dak il-karti kolla, dal-imbarazz kolla, fuq xie 60 euro ma nafx. Biex ħad 100 euro, l-iktar. U xie 6 xhur oħra, għax dobu id-dum naqra. Burokrazija zejda. Dawk kellhom Ġifieri mhux vera. minn bin-nies qiegħed. Mhux vera nipportana mill-ambjent, ma importanx mill-ambjent, importana kemm ħandaħlu flus finalment kull ma Flus biss, xie iktar. Flus biss, taxxi, nintaxxaw għax inti għandek il-vapuri, l-oħra l-vapuri, TIS saw. TIS dik insomma. Xibtu xogħol. Apparti xibtu xogħol hemm l-oħra tal-vapuri li ma jdaħnux insomma Cruise line. Mhux il-cruise line, dik oħra cruise liners. L-istess. Parti. Dik il-vapuri biex jitlu fl-Ewropa irid kollhom fuel insomma li mhux heavy fuel oil. O jiġu taxxati. X'għamlu dawn? Ħallew kollox kif inhu, u ntaxxaw żiedu l-containers. Il-prezz fuq il-containers. Ntaxxaw anke tal-cruise line. Ukoll. Ma l-għamlu taxxa fuq minn insomma jmur bil-cruise line, sewa. Taxxa. Tmur għal-kumpaniji li għandhom mbagħad id-dajes u hekk. U min kien fil-lobby? U min kien fil-lobby? Ir-raġel ta' Mezzola. Stemmen voldi rid, għax jgħidu għaw. Għala għak vera għanna taħwejt imma mekk mbagħad ħaġa. Dan u ġifieri. Nibżal l-ambjent, ħallas l-ambjent. Ix-shipping taf kemm sploda? Jiena taf Mario, nagħmel l-affarijiet jiena unbiħhom online whatever. X'tagħmel bil-ħaq fakkarni. Jiena nagħmlu jams, chutneys, bacon, mill-prodotti tagħna stess ta' jiġifieri minn ġolalqa. U da għandna courier company li jiena eżempju inti għamilt l-order, nagħmillek kaxxa, nitfa' l-affarijiet fiha u tiġi għandek. U qabel kien joħodli 3 euros, 45 euros per box. Jaqbada minnaw, alright, kont inti eżempju 10 kaxxi, jew iżjed. Jaqbada minnaw, jinżel Malta, jagħmillek delivery tijilek fil-da, daqshekk. Da, f'Ottubru ġie għalli dik ħajkollha tispiċċa, tlu għala. Għalli issa, għalli kull kaxxa li tini for every address 55 euros. Mentri xi ħaġa. X'inhu? Għatlu stenna, għatlu għatni f'mek sew jien, għatlu jiġifieri jiena. Jekk intik 1 kilo, jekk intik 1 kilo, jekk intik 17 kilos, xorta 55 euros għadżom li. Għalli iva, hekk ħajkolli nagħmel, għalli m'għandix. U x'inhi r-raġuni? Għax kollox għola. Ma fejn għola minn xabba xiex. Naħseb il-virtu ferri sola. U naħseb għamlu xi ħaġa fit-taxxi għax dirajt anke mill-Ingilterra u hekk qed jiktbu ħafna fuq are you being served. Taxxi xi ħaġa 50 euro 90 euro shipping. Mela. Estja. Ma jiena għajmen li jenna ma jistax nifhem għax dan minn pajjiż għalliju għalliju kod li ġibtu miċ-ċejn u ngħidlek tariffa bil-polit. Le, imma il-fan id-daħqa fil-wiċċ Melkim, li jekk nixtri immur fuq it-temu jien u nixtri xi ħaġa, jew qiegħda free shipping. Free shipping. Free shipping. Għandek majna għandek 25 euros minimum. 2 euros. Allura daw kif għaxin jien nipprova nifhem kif mela jiena kaxxa minn hawn mill-Slovakkja minn ġol Ewropa għal Malta irid inħallas 55 euros ta' kilo u nofs. Mbagħad it-temu ma nafx minn fejn irid jibgħathom Ċina. jekk għandhom xħab fl-Ewropa jew le.
Alright, imma jekk għandhom ħabb, ejja ngħidu għandhom ħabb bil-Ġermanja daw. Mela mill-Ġermanja għall-Slovakkja. Mhux hekk. Mela hemm naqra mhux ħażin biex għax jiena meta inżilna bil-van u tlajna bil-van minn Slovakkja għal Malta u Malta għal Slovakkja. Biss kelli xi Il-biċċa ili anke l-vat, il-vat titħallasha ta' tiegħu tħallasa huma jiġbru għal-vat. Mhux minn ħaffejt. Ġifi Malta ma tinġabar din, Malta ma tinġabar. Amma meta tara da kollu, allura mhux leju. Allura fejn? Leju qed kisser l-Ewropa. Tinġabar. Tinġabar u jiġibar jilek. Flus mhux għawet imur. Nafel diġburu l-Ewropa. Naħseb bat huwa ovvjament l-Ewropa ma nafx jagħmlu jien. Ma fimni. Jena li l-Ewropa leju l-ikbar. Is-sanka di tal-aeroplani, daw iridu l-aeroplani jibdew jaħdmu bil-fuel, biofuels. Il-biofuels tal-aeroplani inti biex taħdem il-makna taħdem 100% titbiddel flotta kollha. Dan biljuni. Mala, mhux ħajolli kollox jerġa'. Biljuni, x'ħajja. Biex jibda l-flotta. Ġew l-ewa. Ġew l-ewa. Kenna sena oħra, dis-sena, illi ollew il-tariffi. Uħħa l-ewa dan il-percentax minn jasissa xutu percent jek minn jisbal minn memorja. Issa da jek ħajqpatijela 10, 5, 6, 8, 10, 50%. Għala kem ħajdu għalax. Lajt jaġġeġ. Ġifiri jenti, ma tmassiperx. 600 kem biljon. Mela ġifiri sarġajna jekk immur fuq daw il-low cost daqsek bit-10 euro sesi. Ejja, moment, n-nes ma possibli da mux jindonaw fl-axħar mill-axħar ġet jamlu. Għet jibbela weħen kollu, iż-żajru l-middle class. Il-gbejt billi tamilu l-flok 200 euro, t-tiget tamilu l-400. Mux ħadamel. L-istess għallaħam. Il-karozza. Jekk il-laħam tamilu il-laħam. 10 euro. Għandek on Norway għamlu xi taxxa fuq kull baqra għandek on titħallas xi 200 euro. Ma ħajħassum. Meno senjur, miljonarju, mux jistajx il-baqra kollha. Ġifieri l-kbir, għatma ħajtmiss. Melkim, forsi dik għamluha biex jiena ħanitkellem fuq farmer. Mela, jiena inżomm sa 4 baqar. Iżjed ma nżommx. Għax inti fil-verità, jekk inti ħad baqra titma xi 10 familji ta' minna. Jiġifieri ejja ngħidu da joqgħod fraħal żgħir. U hemm tlet farmers bil-baqar. U da għandek 1000 ruħ. Kemm ħajjiklu laħam daw? Emma kollox flus fuq il-konsumatur dejjem marru. Qed jgħid Melkim daw qed jintaxxaw. Qed jintaxxaw fuq kollox. U la ħajbati fl-aħħar mill-aħħar huma middle class. Żgħiru, dejjem ġara. U birru. Il-klassizmu ta' ħajkber ta' ġifieri. Il-klassizmu ta' ħajkber. Għax da mbagħad jekk inti senjur u tikol il-laħam. U l-fqir għasgħu jista' jikol, għanġordu jikol biċċa ħobs naħseb għan. Ħanerġaw neġu voldir bħallantik, voldir mbagħad is-senjor biex kemm jintajjeb ħaħu biċċa laħam kula llum. Għalma qabel kienu jtuk biċċa ċokkolata, jiena Mario għaw familja ta' 7. Intija is-surplus tiegħi mhux biċċajt għax nitħassar it-tfal. Mhux nitħassarhom daw Roma u nitħassarhom. Naqbad l-aħħar darba qbad tajna tuffieħ, qbad kannestru tuffieħ u mort intijulhom. Jikolli l-kaboċċi żejda immur intija, naqra l-ħam żejjed immur intija. Imma x'tista, jekk ma tistax u m'għandekx u m'intix self-sufficient ħanejtek. U erbati moħra. U erbati moħra ma xistabbi, ħad għamel. Jekk il-fanek jelek s-sabbik ta' minn fanek jew 2. Jew diġeja stennija ġifieri. U tal-baqar u naċu x'nafin, x'ħad għamel? Ħadd mor it-tija, x'ħattija? Għasi kollu għalli. Fimni ma tantx għandi naċ 3 kull mandita, ġifieri. U għandi orrajt in-nisa pregnant, ġifieri daqti kollha 5. Imma kif qed ngħidu qegħdin nitkellmu hawnhekk. Illi minn banda ejwa rridu ntejbu l-ambjent, eċetera, eċetera, ma bad il-frosta ma rridux. Issa jien ma nafx bħal għamlu. Imma mbagħad anki daw issa qed nitkellmu fuq il-fqir, Mario qed nitkellmu fuq il-fqir. Daw biex isaħnu ħafna minnhom jew injam kollu żeba u jaħraq kollox u toħroġ fl-alqa u ħlifriħa ta' plastik u da ma xhomx. Jew kella jaħarqu with the cheapest
Kowl għataw kumpanija ġib il-faham u tara kollox iswettila l-fuq, jiġifieri is-senjur jiflaħ jagħmel l-air condition u joqgħod bisħana tal-air condition. Ġifieri l-Ewropa biex nagħlqu għaw, nibdew nagħlqu. L-Ewropa qed tipproduċi b'dawn it-taxxi u b'dawn il-miżuri li qed tieħu eċetera eċetera. Qed tipproduċi iktar klassiżmu ħanejtek u ħanarawha żgur jekk ħatibqa' tintaxxa u tintaxxa fuq il-prodotti. Iż-żgħar ħajitkisser imma kif qed ngħidu llum kważi qegħdin naqblu. Jew kellha ħanejtek naħseb li qegħdin naqblu. Illi hemm bżonn illi l-politikanti jibdew jużaw il-frosta biex iżommuna il-riedni. Issa biex iżomm ir-riedni jew taqta' jew tintaxxa. M'hemmx naħseb li hemm taqta' nofsin. Għajja taqta' trid, għax hekk ħadd intaxxa, minnu senjur irrelevanti. Ta' tista' kif tagħmel il-karozzi ħad tagħmel taxxa fuq il-karozzi. Biex tnaqqas. Minnu senjur tista' tagħmel taxxa 20 euro kuljum, 30 euro. Il-karozza ħajba. Però inti taffordja. Min għandu Lamborghini jaffordja. Per eżempju tal-karozzi. Li naħseb xi darba se naqsu 60 karozza kuljum. Le, amma la tista' jista' jsiru eżempju ċertu affarijiet. Jien eżempju tagħmel għal forsi individwu. Jien naf. Karozza jista' jkollu. Mux kien naf. Bizibilju karozzi. Unbiddela, għakeret unbiddela ġibħara flok. Għana l-għek dit tal-karozzi. Per eżempju tal-traffiku. Tamel, Kiku għanna public transport għajjeb. Kiku għanna per eżempju ċajdu għadi għaw ta' taħtlar, ta' tajba. Kiku għanna metro tajba. U Malta madonna ma namlu ix Kristu ġebla daqzek kif jistaj. Metro tajba. U irridu karozzi dubbidlu, mux il-mentalità. Għaxaw Malta, jina ħanaħu minnaw Malta, u marraġ barra għibini. Malta l-mentalità karozza jastajt il-simbil. Nis iż-żazax, per eżempju, mux għax għandhom bżonna propja, Imma stajt is-simbil u kulħadd għandu karozza jista' jkollu ma jkollix karozza. Ġifieri da irdu nbidlu l-mentalità biex forsi. Jiena tal-karozzi kieku naqbel hawnhekk ma' Melkim naqta. Eda karozzi naqta fil ma' sens. Jekk inti bħala karozza inti 10 horsepower għaw Malta tmur kullum kien 10 horsepower for. Le daka mis-somilhom li sa dak l-affarijiet. Allura din kien mis-somilhom li għamlu. Din l-istess storja bħal tal-belt tal-istorbju li kun hemm flaxija. Mela, kafe, 20 mejda, da xampja PA system. Għal 20 mejda, xirruħ, għandem ton PA system. Jek minn tix kapaċi sistem għamna bej xirruħ, xiex inti d-doq ta' għamil? Daw id-dar. Le, għax keku l-belt hemm xi kafez gbar ta' 500 ruħ, nifhimha forsi PA system, imma da wieħed dejli ieħor. Kollha baxar pin, allora taqta. Il-belt PA system hemm bżonn għax kollha żgħar. Karozzi, l-istess ħaġa, Malta, ma tiflax karozzi għandha b'ċilindrati. I mean, come on, ekk inti diletta, minnu diletta jieħu paċenzja, mursu għalli jieħu emmek. Ma dilettax ħajdlek. Jieħu paċenzja, għajdlu bissek ma ġeċ blit Malta, Malta daqsek fija, issa s-sabbi namluk Malta daqsek għalik. Dik Malta, dik ir-realtà. In-nies irridu bdew daħlu frasu, ma din xina laqbija. Aħna nabżon nibdew naraw ir-realtà kif inhi. In-nies dik li ħadd ma jrid iċedi xejn, ħadd tirita għandna irid kollox l-skyscrapers, iridu kollu. Mario, meta kont immur għax-xogħol l-isptar mir-raħal ġdid tal-isptar għal Mater Dei. Bir-rota, il-kollegi tiegħi kienu jaħsbu li għandi rota nieqsa minn Mela, x'inhu, mela. Ma jfissirx. Ovvera kellek ħanelek. Ma jfissirx li m'għandek. Kieku da karozza bir-rota jitfaw kantalla ġieri ma tellu. Ġiena nifsuqu. Le, jiena qed nitkellem fuq sentej u nofsilu, ġifieri. Ma għamilt 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 7 snin immur bir-rota. Jalla jkun għam iktar bħalu. 100%, imma t-tċeddi ir-roti, t-tamillom il-bike lane biex Essa l-problema Mux taqta għalek hekk, il-bankina. Il-problema jibqa l-espazju għal-pajis. Imma l-espazju t-ranġa. L-espazju t-ranġa. Bike lane suppost sa 10 km/h tista' ssuq. Issa jiena dak iż-żmien kont iżjed more active bħala athlete u hekk. Kont intella 24 kilometers. Allura ma tistax issuq fil-bike. Ma dili qed jgħid Salvu, jien naqbel ma Salvu li inti għandek tittamel empju karozzi
tgħid ta' 10 horsepower, per eżempju, Kelli sibqaw serin. imma l-Malti di ma jridix, per eżempju, ħanejlek. Kulli ma jrid. Il-lob tannar, ma rejdilhom. Il-lob tanna. Rejdilhom li hija meħsara l-art, li qed jaħraq l-art, li qed jagħmel dik id-daħna. Mura kemm qalawlu l-Riki fuq Facebook għax Għala qalek. fuq il-vota. Għala fuq popoli. Xfajda neħlu ċitazzjonijiet mid-dinja kollha, eluf. Inħallasom l-omijien. Imma xek, dajmu l-ministru, u jtijom il-flows. Kull ministru li għaw, jimmur għal-festa, u jballa l-flows il-gazini, għalfejn, għax li jtidarri bil-voti. Maħad ħajmur xie ministru, jew xie deputat, jgħidilom ħalaq tal-nar. Iva joqtluħ. Veru joqtluħ. Allora kif tista' dal-poplu? Din mhux l-istess. Issa ħani, oħra, jekk inti għandek il-karozzi, it-tleq tal-karozzi jaw, issa ħajamlu din, it-trakka. It-trakka, diħa toħloq, noise pollution talla, żgu. Bil-fors. Possibli ma toħloq. Bil-fors. Mela allura, jien minn tlekandi għan Ġeġġel Malta kollha. Nisparaw, minn tlekandi għan nismaħ nisparaw. Ma jissa morejt l-om daw, tisparawx ta' xaqet l-istorbju. Morejt il-dawn li għad jamlu il-dim ta' karozzi, ma jistax tamela. Morejt, jien naf, data zuja mela għodu ġiġru fit-triq. Ma ħataqbat għat. Morejt il-festa tal- ħanek xini, eżatta ħanejdilek, il-bassa tijak, il-xammat fuq, u l-bassa taħati u xammat inten. Degi. Ma ħanis nasolvu l-problemat. Il-festi kemm jiġġeneraw waste li ma nis bżonnu. U dak il-karti u l-plastik li jitfaw jtajru li tiġi l-ambjent xisnejku. Il-daw tal-ikel. Dik oħra, dik Il-plastik. Ma jistax ta' kollox ma jkollokx kultura. Ija, ma dak tiġi, għaxu ma dak ħajdu l Dik kultura. Aħna maħniċ imma minuta qabel fl-80s u 90s il-festa kienet 3 ijiem. Illum il-ġurnata għandek festa ta' 7 after parties, issa doħra discows, mela inti għandek disco, storbju, tisimaw minn rap, minn fennu għadu għan nisimaw. Jennu xort. Moraqbat, Għaxe traditions trid iżommhom. Again, jiena d-dur kemm id-dur xorta tibqa' l-overpopulation il-problema. Imma overpopulation xejn. Għax intek kellek festa. Imma isma' ngħidu festa qabel kienu jmorru 1000 ruħ. Ġod il-Madonna. Ellom qed inġibu 3 miljon turisti. Sawa? Eżaġerazzjoni folder jekk qabel kienu jintremew 1000 tazza tal-plastik. Waqt festa, ellom qed tarmi 7,000, 8,000, 10,000. U ma qed ninsew il-problema tal-ilma tal-pjan. Għax dan irdoppja, ferba snin irdoppja minn dak il-borħos lafu bijom. Għax il-borħos l-ma nafux bijom, irdoppja. Mill-ilma tal-pjan, meta dan jidinna sewa salvu għawnek. L-istoria kienet l-ilma kien jibżaw għal kavalli raqs id-dieb. Mux il-kavank, aħna jekk fu reversos Moses Malta, mutu blaċ. Lada ta' bil-lada mutu bilaċ ta' Mario, u kemmem borholes fil-lukandi li ma nafux bihom, imma mbagħad U fl-iskjen tal-ilma li nxorbu mux kollha mill-borħos. Mux kollha. Osgu. Jallu. Mbagħad Alla ħares inti bidwi. Mala, mbagħad il-bidwi għal-għażi tal-ilma. Da kollu parti mill-ambjent. Mala, mux għalek. L-ilma huwa ta' kulħadd. Mux għalek jgħidilhom il-climate change. Jekk tagħmel festa lajdwa, jiena mhux qed ngħid naqtaw kollox. Imma l-melu għamel jumejt l-tijiem u hekk tittamela. Issa llum hekk trid tistamela llum tagħmilha bid-drom sa għandna l-fire. Mela hekk Ħosta xejn u ħafna isbaħ ġifieri jekk trid ġifieri. Ma mbagħad għandek l-after party. Irid jagħmel id-disco l-after party. Mor kelmu d-DJ jgħidlu ma tistax illum bis-sej jibdielek l-after party nberek Alla. Jgħamillek kamalla ħala storbju. Dak noise pollution. Jgħamil ħafna ħsara s-saxħa. Di tal-ħut ejda, ġivi, miex id-nejda jir. Ħsara l-kollu. Sara kbira noise pollution, ta' ħsara ħarta t-tak ta' fetwa. Jina l-ek anka l-għattida mill-lawżara. L-ekosistema bibnija fuq daw l-affarijiet. Għapart l-ekosistema u l-annimali. Mora għala s-sibx organizer u għajdlu tittala, baxxi, u għala xielek, għamel, Kolħat għandu l-bicċa tijaw. Jgħajlek għamel double glazing. Enti, għalla, mux il-ħazim, tiġi mux il-ħazim. Ma xa naqbdu tarif, n-nut li nejdu, għax naħob il-karozzi, u tħob il-sound. U Melkim jħob l-igel, u Sabrina tħob il-ħaxix. Jina, daqbat tarif, mkien. Ħaxix, hija. Jina, maħħa daqbat, parti mkien. Jina, ma nafx fejn ħanif u nibdew. Għalek dejjem ngħid jien self-sustainability f'kollox, anke fil-festa, kollox proporzjon
kollox in harmony illi aħna narġaw niġu kif konna qabel Dik ila ta' tipprova tmur in harmony l-allura. with nature. Jiena nemmen li ikonista jien bħala idealista nkun anarkista. Imma biex kun anarkista, irid ikun kulħadd għaref, intelligenti u jimxi regoli u l-liġi ġafih. Imma tejwa. Nkun anarkista ma tistix, għax hija idea. Ma tistix. Diffiċli. Ma tistix. Allora rridu, jiena kważi l-lum bdejt naħseb, ma nafx xejn salvuna l-qowa li benevolent, għandna bżonn dittatur benevolent. Jina naħseb l-ikbar problema ta' bċini biex tikkontrolla fuq nifsek. Per eżempju, kolla kapti bieċa ċikkolla. Ma tikolliex, Ma tispiċċa tara kif namru toħoda. Int miegħek innifsek. Ma Naħseb wara poplu sħiħ. Oh, la, Jibbax impossibbli, u minn hemm biex dak li jrid Impossibbli. ta' bidritti għole. U kieku jena mmexxi gvern, nagħmel eżatt bħalma qed jagħmlu gvernijiet inħalli kulħadd jagħmel li jrid. Għax hekk titgħamel, għax ma tagħmelx li jrid. Il-poplu ħajdu għalik u jtellek fuq il-forka mill-ewwel. Finalment. U hemm jispiċċa fuq il-forka. U ma xorta joqtluk, għax ħalli kulħadd jagħmel li jrid. You never win. You never win. Ektar. Eżatt. Teċna aktar teċna għasenjur, forse ma taħrab u tmur tgawd il-flus li għandek. Bahamas. U tħalli il-poplu jgħaf. Dubai, Fiji, Bahamas. U jedna, kullum kien. Bahamas. Ħanalqu. See you. Ciao, Ed. Thank you. Selmu l-kulħadd. Ciao, ciao. Mela, Good night. biex nagħlqu jekk jkun xi ħadd li jixtieq xi darba jnaqgħod magħna qed nagħmlu xi podcast mit-tema nagħmilha qabel kien jnaqgħod magħna bħalma mletel ikun jista' jnaqgħod magħna. M'għandniex problema b'ħadd u flok tajruna u tikkritikawna u toffenduna insomma li tistgħu ankom kull dritt. Naqblu ankom kull dritt, però tiġu hawnhekk titkellmu u tgħidulna u tgħidu tagħkom. Oh. Bażikament. Tajba. Grazie.